Pace Macom, il aukom al programma Gesù in Anaftafik. Ninjabru mal-lewel, għattalba. Fil-isem ta' Nisir, u tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Mulej Gesù inti għettinna. Tassew, nejdilkom. Kulħanġ li titolbu l-Missieri fismi. U jamela. Et nitolbuk sabiex it-tina l-erf biex narfu il-ħwejjeġ tagħna biex narfu r-rida tiegħek żgħira kemm hi żgħira u nwettqha missierna li inti f'smawiet jitqaddis ismek tiġi saltunatek. Ikun li tritint kif fis-sema, ekda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-um. Għafrinna d-nubietna, ma nafru minnu għatina. L-għadħanni x-fidġi, s-dalissa, b'teni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mli għal-mulejmijak. Imbirka jinti fost n-nisa. Imbirak il-frott ta' ġuftiħek ġesu. Artisa Marija Malla, it-tlopa għalina mit-tinbit, issaw fissija tal-mawtana. Gloria l-Missier, u l-Liben, u l-Ispiritu Santo. Kif kien jimbidu issaw dejjem, u jibqa dejjem ta' dejjem. Mulli jitfu, il-barka tiegħu fuqna, mhu speċjali fuqkom. Barka tal-erf tas-sema. Ħalli narfu. Dak kollu li rid minnha. Il-mulej Ġesu. U l-mulej jitfa' l-barka tiegħu fl-isem ta' Messier u tal-Iben tal-Ispiritu Santo. Amen. Nilqgħukom fostna għal dan il-programm miegħi għandi il-Marija u lill-Pawlu. Jekk ma kontux tafu dewwa tnej jiġu minn xulxin. Għax huma miż-żewġin. Issa kemm ħatalqu Marija? 43. Tajja, ma jidrux xux veru. Ma daw iż-żewġu żgħar, iż-żewġu żgħar. Ħanaddu mal-ewwel għall-Vanġelu tal-ħadliet. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Matteo. Gloria lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu beda juri lid-dixxipli tiegħu li kien meħtieġ għalih. Li jmur Ġerusalemme. Isofri ħafna mix-xjuħ l-qassisin il-kbar u l-kittieba. Joqtluh. U fit-tielet jum iqom. Pietru ġibdu lejh u beda jlumu u jgħidlu. Alla ħares mulej. Ma jkun qatt li dan jgħaddi minn għalik. Iżda Ġesu dar u qal lil Pietru. Itlaq minn quddiemi ja xitan. Int tfixkil għalija. Għax m'intix tqis il-ħwejjeġ ta' Alla. Imma qiegħed taħsibha ta' bniedem li jent. Imbagħad qal lid-dixxipli tiegħu, jekk xi ħadd irid jiġi warajja għandu jiġħad lilu nnifsu, jerfa salibu u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifa, imma min jitlef ħajtu għall imħabba tiegħi isiba. Għax jkun jiskwilu l-bniedem jekk jikseb id-dinja kollha u mbagħad jitlef ħajtu. Jew xi prezz se jagħti l-bniedem biex jisalva ħajtu. Għax bin il-bniedem għandu jiġi fil-glorja ta' Missieru. Flimkien mal-anġli tiegħu. U mbagħad irgħod lil kull wieħed. Skont ma wieħed ikun għamel.
الكلمة تلمولي تفيد ليلك كريستو. Nistgħu ngħidu li dal-Vanġelu mibni fuq dawn iż-żewġ personaġġi, fuq Pietru u Ġesù. Imma jew mmorru ftit il-bogħod, mhux ħafna noħodkom ftit il-ġimgħa li għaddiet, fejn Ġesù jistaqsi lill-Apostli u jgħidulhom imma intom min tgħidu li jien? U jaqbeż Pietru jgħidlu inti l-Messija, inti l-iben tal-ħaj. U Ġesù hemmhekk tant ifaħru lil Pietru. Għax mhux bniedem uriek dan imma missier li hu fis-smewiet. U hemmhekk min jaf Pietru kemm kibritlu żaqqu, kemm ħassu importanti. U Ġesù qed jikxef biex ngħidu hekk il-pjan tal-missier għalih. Il-mewt tiegħu. U l-qawmien. Nistgħu ngħidu niġbruha li fil-mewt tiegħu qegħdin naraw żewġ realtajiet. L-ewwel waħda hija id-dnub tal-bniedem. Wasal biex joqtol lil Alla, lil-Ġesù. U min-naħa l-oħra qegħdin naraw dik l-imħabba qawwija. Ta' Alla f'Ġesù Kristu li jess li jagħti kollox biex jisalvana. Imma kif jitkellem Ġesù, kif jgħidilhom li ħajoqtluh, Pietru ma ċċettaħiex. U jgħidilna beda llumu. Issa ħassu li għandu l-Ispirtu tal-Alla l-Missier, jitkellem. U qallu ma tarax, ma jkun qatt, Alla ħares li inti taqdi minn din is-sitwazzjoni. U l-Ġesù għax jaraf is-sitwazzjoni, jaraf li din hija tfixkil, jitkellem ċar ħafna, imma jista' li dak li jkun iweġġaw. Warrab minni ja xitan. Għax inti qed tkun tfixkil għalija. U veru qed tkun tfixkil għax jekk dan huwa l-pjan dik hekk din hija r-rieda tal-Missier għalhekk ġie Ġesù biex imut għalina. U Pietru l-iktar wieħed li qed jafdallu x'nisja tiegħu qed jagħmel minn kollox biex ma jgħaddix minn din it-triq. Ġesù mal-ewwel jinduna u jwaqqaf. Iwaqqaf din it-tentazzjoni. Warrab minni ja xitan. Għax inti m'intix qed taħsibha taħseb fuq il-ħwejjeġ tas-sema.
imma qiegħed taħsibha bniedem li jent. U għawek nixtieq fuq dan il-sib nixtieq lillum anke naqsmu l-ħsibijiet tagħna bejnietna. U forsi nagħmel mistoqsija. Qegħdin naħsbu fuq il-ħwejjeġ tas-sema. Jew qed naħsbu dejjem biss bħala bniedem. Ma ninsewx. Awwek qegħdin naraw tentazzjoni. Jiena nħobb insejħilha il-ħniena qarrieqa. Pietru mela li ħqiegħed iħenna l-Ġesu. Imma fil-fatt minn flok qiegħed iħenna l-Ġesu qiegħed ikun ix-xitan għall-Ġesu. Taf kemm il-darba jista' nkunu hekk aħna. Minna lina ħana qegħdin inqer, inħennu minn flok inħennu nkunu strument f'idejn il-ħażen. Bħal nsemmi eżempju. It-tifla miż-żewġa. Xenata kbira ma' żewġa, min jaf kemm il-darba tkun ġiet id-dar. U tiftaħ qalba ma' omma. Titlaq mid-dar. Iċċempel lilhom u tgħidilha. Mhu jistax ikun ibqa' sejra hekk. Ġejja m'għandix fejn immur, tlaqt mid-dar. Ħan iġi għandek ma. U inti minn għalik qed tħenna liha tiftħ il-ħbieb. Araw. Tista' tkun li dak il-bieb li jintiftaħ dak il-ħin f'dak il-lejl. Tista' tkun il-bidu tas-separazzjoni taż-żwieġ tat-tifla. Tim irridu noqgħodu attenti. Imma Ġesu jagħmel din il-verità fuq Pietru. Għax inti m'intix qed taħsibha fil-ħwejjeġ, m'intix qed taħsib fil-ħwejjeġ tas-sema, imma qed taħsibha ta' bniedem li jent. Forsi nagħmlu għal mistoqsija ma jien biex nibda naħsib fuq il-ħwejjeġ tas-sema. Għax jien nista' tkun dħalt f'mentalità li laqas biss tgħaddilx, laqas biss jimportani. Għall-lavorja talba tal-missier ngħid ikun li trid int. Mhux għalhekk imorru quddies, mhux għalhekk niftħu l-kelma t'Alla, mhux għalhekk nieħdu l-parir u nintaqgħu mas-saċerdot. Biex jiena hemmhekk inkun naf il-ħwejjeġ tas-sema, il-quddiesa, it-talb, il-kelma t'Alla. Xi laqgħat li jiena mmur hemmhekk qed nitgħallem. X'inhu ma l-ħwejjeġ tas-sema. Jekk il-qudiss ma mhux, jekk il-kelma t'Alla ma niftaħiex, laqas biss jibdew jgħadduli Alla xi jrid. Imma Alla jrid ikollok tarbija oħra, kemm apprezzaj dan l-aħħar, taf ukoll Marija ġiet koppja, dan l-aħħar kienet qed titkellem magħna. Biex tara eżattament xi jrid Alla. Irid tarbija oħra għandi nimxi fuq il-linja tiegħu. Ara, anke f'affarijiet sempliċi. Jew id-dajsa u id-dar u s-salott u l-kamra tal-banju ħadd jiġi qabel it-tifla jew it-tifel il-mulej irid jipprovdili. Jew inkella ħammu bil-kuntrarju. U jekk jiena ma jistax ikolli tfal. Forsi hekk irid li mgħallem għalija dan huwa l-pjan għalih għalija jew qed nagħmel minn kollox. U għaddej minn IVF u sitwazzjonijiet oħrajn u mbagħad problemi ta' flus, problemi ta' finanzi. Għax jiena bil-forsi rrid li jkolli tarbija. Qed tiddunaw kemm fir-realtà aħna faċilment dejjem naħseb ta' bniedem li jien. Għandin biddel dan il-ġob? Għandin iż-żewġ b'mod ċivil?
يوني الزواج بالساكرامنت على الكنيسيا شيري تالا عندي نعمة التربية عندي نكون البارينو كيف عندي نازل البارينو دون ما ديسيزيونيات امبورتانت هافنا لين دي ميرتن ويزن ما ننسوش للدنيا تلوم جفري كيف نسمع الأخباريات كيف نهارس كيف نسمع الناس يتكلموا اكتر ما نسمع دايما هو الفوجة تا الدنيا تا بنيدم لين والفوجة تا الله اكتر ما يدي زمين ايدا ما نتوش كاسا هبا ما ننساوش مش قال لنا جيسو عن كيف الفانجير شي سويلو البنيدم ومبات يكوستا الدنيا كلها ومبات يتلف خيطو يتلف روحو شبرس لستي خلص البنيدم بش يكوستا لترنتا وجيسو قد يدنا ومتى نيجي هنا في الجلوريا تيهاي وينا انروت دا كله وناتي البريميو للمين يكون خمو وت المستقسياتانا اللي هم يريدوا نعملوها إما لكتا اللي ريت نسأسيينا اللي هم هتكون دا شيء مستقسيات دا شيء differenti ma nħobbon għaj muftit da xej diskussjoni anke biex ma tkun sempliċi ħafna illum. Ġesu jdu lej Pietru u jgħidlu inti xitan. Inti xitan għalija. Warrak minn quddiemi ja xitan. U l-mistoqsija hija xi ħadd. Qiegħed ikun xitan għalik issa minn x'qed nidħol biss fi relazzjoni infedeltajiet fi żwieġ. Tista' tkun in-nanna li dejjem tgħidilha isma' lit-tifla isma' inti meta ħatiżewweġ. Isma' inti meta ħaġibilna tarbija. Forsi mhix ir-realtà, mhix ir-rieda tal-missier li jkollha t-tarbija. Ma tistax tgħid. U għalhekk iridu noqogħdu. Hemm xi ħadd li qed ikun xitan għalik issa ovvjament meta inti ħadd irrispondi bit-telefon tgħid x'ismek għax inkella ħadd ikxef ħafna minnu x-xitan. Jew inkella int qed tkun xitan għal ħadd ieħor. Il-pariri li nagħtu, tafu kemm nagħtu minn għalina pariri tajbin. Dan Pietru qed jagħti parir lil Ġesu. Imma żgur kien parir ħażin. Konxi aħna tal-pariri, tal-kelma li aħna nkunu qegħdin nagħtu, l-eżempju li aħna nkunu qegħdin nagħtu, nista' nkun inxitan għall-oħrajn il-mod kif nitkellem mhu speċjali anke fil-familji tagħna, anke barra. Din hija l-mistoqsija li aħna nagħmlilkom. Xi ħadd qiegħed ikun xitan għalik? Jew inti għal ħadd ieħor? Ikkummentaw. Tinsewx li meta iċ-ċemplu dejjem baxxu il-volum ta' television ċemplunna fi dan il-numru il-lum ukoll għandna situazzjoni bħalma kellna darba l-ora midera għadhom ma rranġawix tnejn ħajkollna telefon wieħed allura meta ċempel inti m'intix ħataqbad mal-ewwel għaliex jekk ikun hemm xi ħadd ieħor fuq il-linja trid toqgħod tistennih. Il-numru ħajkun wieħed 2 1 2 3 9 0 7 3. Jekk intom tridu tibatulna messaġġi, batulna kummenti, messaġġi tibżgħu x'aħna ħloqna din il-mistoqsija biex tgħidu intant fader inti dejjem fuq ix-xitan, imma mhux jiena semmejtu llum Ġesu semmih ix-xitan, allura ma nsemmihx. Jekk Ġesu u qed jgħid il-Pietru. Tajjeb, jiena nispera Marija ma tgħidx il-Pawlu tgħidlu Pawlu llum qed tkun xitan għalija ħallini ħallesti ħammur fuq il-programm. Ma ħsib li għadlek hekku. Dik jew qasa tgħidli għalli, tajjeb. Imma nistgħu nkunu ta' xitan għal xulxin, infixklu xulxin biex minn flok nagħmlu rieda tagħha inkun qed infixkel dak ir-rieda. Tafu kemm hija għandna bżonn inkunu konxi tagħha. Mela tinsewx iċ-ċemplunna fuq dak in-numru 2 1 2 3 9 0 7 3 u l-SMS il-messaġġi 7 9 7 3 8 7 6 qed tkunu tixtiequ anke tagħmlu tibatu xi talba għal min anke nitolbu tinsewx ukoll tistgħu tibatuha fuq l-SMS. Nixtiequ wkoll infakrukom li il-ġimgħa d-dieħla mhux ħajkun il-programm il-ġimgħa għax il-ġimgħa hija il-festa tal-bambina.
imma ħajkun lejliet, jiġifieri ħajkun il-ħamis. Qed nippreparawkom minn issa mal-ewwel biex iżommu ftit nota li l-ġimgħa d-dieħla il-programm flok ħajkun il-ġimgħa ħajkun il-ħamis lejliet il-festa tal-bambina fid-disa ta' fil-ħaxija. Tajjeb, ċemplunna? Mela nistgħu ngħaddu ftit għall-kummenti li qed jgħidu lili anke daħlet telefonata, nistgħu noħduha illum minix ħanejdilkom ma mi qed nitkellem jekk intom tridu tgħidulna jgħidulna imma minix ħanejdilkom. Tkellem sinjura jew sinjur. Hello, this is my music għandi fuq television. Tajjeb. Okay. Hello, jiena Ġuża. Ejdina Ġuża. Lew innet nirringrazzjukom u nirringrazzja l-Pawlu u l-Mari għalu kem bil-mizzaw ġej. Imma ħejjina. Ok, jina d-dejtu, ma xina għalla 55 sena. Għalla jbirek, eh? Għalla jbirek. L-eżek jinnini kumbattu. L-eżek jinnini kumbattu. Mana, u s-sapna u s-sena kelle zawx t-tfal. Mana. Imma, efemni, ħajja, jgħalikli, pero jina di ħabbejt il-familja u nagħmel li kien hemm bżonn nistinkla u biżla ħafna ħafna ħafna. Anyway, xejton isibu kull imkien kellek ħabiba tgħinha tagħmel minn kellix. Saħsita tgħidlek isek ummi u bababa għax niftilla ħadd tikdib fuq u ttik xi nota qudiem in-nies. Ara kif iġibek dak il-ħin? Qed qudiem in-nies, ja? Tentazzjoni. Fil-ħinjena dżina. Għalisna minn għandik, issa għedha timolla u stil tfaħħal fija u stil tibat li għagġu xejn. Għandha ċerti affarijiet, jiena insomma tentazzjonijiet insibu kollimkien, jiena sirit fader kemm jien nisma' l-programm tiegħek ġejt mara mibdura u m'għadniex naħsib l-affarijiet tad-dinja faċendi nagħmel nitgħajjar nikilu naħsibha, però qed infittix ħafna ħafna. Tajjeb. Proset. Laf. Qegħdin nisimgħu, qegħdin nisimgħu, kompli. L-affarijiet tar-ruħ, l-affarijiet tar-ruħ dak qegħdin fittix ħafna. Allura tentazzjonijiet ħassibhom kull imkien. Titkellem man-nies tgħidilhom il-warnik, jiġu bdew x'inhu l-warnik, jibdew jitqu bejk u ħafna minn dan. Jagħmel kulħadd li rejt jiena l-intenzjoni tiegħi qiegħda x'ħanibu miegħi u d-dinja kif inej u ġej fuqna, ġej fuqna. Allura jiena qed nippropora. Nirringrazzjawk ħafna anke ta' di l-esperjenza u fl-istess ħin qed tgħidilna ta' minnha ħafna koraġġ. Fadir, inti qed ikien hemm mum tulqa lill-bint darba għallu li xien ikun hemm fenno fina. Il-bidu għal soj ma' l-wirtu kellix, bad titfol itleq tant ummi. Ommi l ħfret tafqat li qed illum tħart, qed li darba oħra tiġejx. Għad li għax mit-triq ma rridi t-taddi. Għad li għax il-mizzawġin jirridu jitħlu ġa kamra. U. Għax hemmhekk postom u xek id-dar tagħhom. Il-kamra fi erba' kantunieri. Aha.
U mur fl-ewwel kantuniera, tkellem hemmhekk, ma tesekx waħda tesekk l-oħra. Hekk kien jitkellemna ommi. Pross, qed tara l-parir. Imbirkuhom l-anzjani tagħna u l-parir tagħhom. Il-mulej ibirek lilek u l-awċin kollha. Kien inbirk. Grazzi ħafna. Forsi għandu kumment, Paolo? Mela, nsellem lit-telespettaturi kollha. L-ewwel kumment jgħidek Fader. Mela, fl-Luqa kapitlu 17, Ġesu jgħid lid-dixxiepli tiegħu. Ma jistax ikun li ma jingħataw skandli. Naqra ebsa, imma ċert li kont ta' xitana xi ħadd. L-importanti li ddu lejn Ġesu permezz tal-Knisja, is-sagramenti, il-kelma tal-Alla u t-talb tas-salmi. U timbidel. Inti semmejt għawek di l-persuna semmejt ħafna skandli, ma jistax ikun li ma jenetaw skandli, u Ġesu jkompli, jaqbillek li inti min jagħti skandlu jaqbad dik il-ġebla taħtejn, jitfaħħamun u jaqbis il-baħar. Imma l-importanti hija li jekk inti tajt skandlu, ma tibqax tagħti skandlu. Għax hemmhekk hija xi ħaġa iktar qawwija. Tajjeb, ejjew nindunaw li l-attitudni tagħna tista' tkun ħafna qiegħda tfixkel lill-oħrajn fil-ħwejjeġ tas-sema. Għax nistgħu aħna nkunu qed nidru li qed ngħinu lill-bniedem, imma ma nkunux qegħdin ngħinuh biex jimxi kif irid Ġesu. Tkellem sinjuri jew sinjura? Allo. Yes? Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Nixtieq ngħidlek, inti semmejt l-ewwel. Dak l-eżempju ta' dik il-mara illi kellha xi tgħid ma' żewġ. Ma' żewġa. U marreti il-mama tagħha. U inti qed il-mama tagħha għamlet qal. Int? Għax issa bagħtit għall-ewwel għedha. Issa kieku bagħtit għall-ewwel għedha. U żewġa kien forsi oqra għalma ġara. U żewġ. Għalma ġara u f'nadra. Jiġri, xinu naħseb hemm xi daqsxejn. Mela jiena ovvjament jiena ifhimni, hemm argument m'hemmx għalfejn ifhimni. Is-sens komuni ma ħafna mill-inkwiet kultant mill-esperjenza tagħna qed nindunaw li ma jkunux inkwiet. Li dan ħajodola. Forsi ikun hemm xi l-tilwim. Pikka, jiena għalhekk qed ngħidu, imma bħalma semmit il-persuna li ċemplet qabel, kemm importanti li aħna tajjeb isma' postok id-dar dak huwa żewġek, dik hija martek, inti mur u rranġa sitwazzjoni, jien mhux ħanejna millilek iktar faċli biex inti toħroġ mid-dar. Imma tista' tkun għaddejja minn violenza domestika. Hemmhekk sitwazzjoni oħra, imma jiena imma inti tifhem li jiena ħadd prinċipju ġenerali, ovvjament is-sitwazzjoni hi kif inhi, imma jekk għaddejja minn sitwazzjoni ta' violenza domestika hemmhekk wieħed irid jitkellem biha bis-serjetà. Ta' nistgħu nistaqsi xi ħaġa, please. Mela li jgħidli. Ħallejlek. Jiena narakom dejjem. Eħe. U anki illi tajt xi ħaġa meta tiġu għall-missjoni. Għall-missjoni għall-Afrika u tal-ħafna pajjiżi. U jiena kultant ngħid imma kif daw bejt il-biġu laqsi fil-ħu jimxu. Mbagħad hemm dawk it-tfal kollha. Mela biex jagħmlu t-tfal kapaċi għandhom is-saħħa. U biex jintlew bit-tfal għandhom is-saħħa. U mbagħad biex jaħdmu ġbiċċat hemmhekk m'għandhom saħħa. Forsi jani, qed tissimplifika ftit, wieħed irid jifhem anke s-sitwazzjoni ta' barra minn xiex jgħandu anke din is-sitwazzjoni. Ringrazzja. Imma suġġett li m'għandux jaqsam anke mal-Vanġelu tal-lum. Ringrazzja. Ma jiena qegħdek nista' nistaqsik xi ħaġa oħra. Ma mbagħad ħanibdew nispiċċaw kulħadd iċempel biex jaqsa' sini affarijiet oħra. Ħanibqgħu ftit fuq is-suġġett għandna suġġett daqsxejn delikat ħafna. Il-mulej biekek u nirringrazzjak. Tajjeb.
Pawlu? Mela, jien inħossu jittantan ix-xitan. U naf ċert li jkunu. Nixtiqkom tkunu ftit konkreti ħafna meta jitkellmu x-xitan dejja bjittanta kemm jgħidulna daqsxejn tajjeb, importanti li aħna nifhmu eżattament imma x-tentazzjoni hija. Ġesu llum qiegħed jitkellem ċar x'kienet it-tentazzjoni. Tentazzjoni hija li ma jagħmilx ir-reda tiegħu bħalissa qed niftakar f'każ partikolari jista' jkun ħares semmiha hekk. Tajjeb. Ta' tfajla li ddeċidi tidħol soru jew inkella ġuvni li qed iħoss il-vokazzjoni u l-ġenituri qed jagħmlu li verament diffiċli biex jaċċetta din is-seħħa. Mhux qed jindunaw il-ġenituri li dik it-tfajla jew dak il-ġuvni qed ikunu verament ta' xitan biex jaqtawlu qalbu, biex jaqtawlu qalba milli timxi f'dik it-triq li Ġesu qiegħed isejjaħ. Marija? Hemm telefonata, mami qed nitkellmu, jekk tridu tgħiduli? Ejlis. Hello, Father Lee. Ejli. Qed tisma'ni sew? Qed nisimgħek sew. Lilian jiena. Ejli, Lilian. Lilian. Dan topic li ftaħ, alright. U żgur li xi ħattuha ta' xitan għalija u mhuwiex pereżempju persuna li timxi miegħek. Qed nistiehem sew fadir, għax kun hemm feedback. Qed nisma' tajjeb, kompli, kompli. Inti m'hawnx jagħtel jekk tiftaħ il-mass media minn fil-ogħdu, dawk huma kollox jagħtel kultant. Għax jekk ixebbak ir-raġel għandek kif tagħmel biex issib ieħor. Jekk ixebbak il-mara it ukoll parili kif tagħmel ieħor. Qed tifhem kif? Ġifieri jiena nistgħu nkun ta' xitan għalħadd ieħor, nammetti. Però nipprova ħafna li ma nkunx. Imma aħna mdawrin biex jagħtel ta'. Vera, vera. Għax ħafna affarijiet jiena ħanaqbel fuq punt ieħor biex ma ndawrilx padeħi. Jiena naħseb illi aħjar nibbażaw anke zittok li ħatej jekk għandek ċans ta' mhux għan nistaq għandek. Forsi fuq some point ta' education, għax meta inti moħħok miftuq l-ebda xitan ma jdawrek, l-ewwel ikollok ngħinuna tagħna. Jiena l-ebda ħadd musa jagħmel l-ibżieq fuq min ieħli fuq dawk l-affarijiet li naf li ħan kisser familja. Proset. Sewwa, ġifieri nirrid ngħidlek, we're totally indammed me. Mhux jagħtem, mhux jagħtem kif nqogħdu nitkellmu s-soltu. Affarijiet li jkellmu fil-faċċi tal-qalb. Il-mentalità, il-mentalità. Narrabit iktar minn kollox saħet. Għax dal-affarijiet ikissruk, jindannawk, tgħix tagħmilhom forsi anke peer pressure ċerti affarijiet imminn. Deep down, tkun imkisser. Ħansemmi xi ħaġa żgħira ħafna anke li qed tiġri anke bħalissa anke fuq l-istazzjoni ta' televiżjoni Malti, il-programmi li qegħdin jintwerew anke il-teleseries biex ngħidu hekk anke l-lingwaġġ li qed jintuża. Il-lingwaġġ. Inti il-mod tal-lingwaġġ li qed jintuża bħalissa fuq l-istazzjon Malti, anke li jsemmu pereżempju fil-vojt l-isem tal-Madonna, qed insemmi xi ħaġa żgħira. Il-mentalità, tajjeb, dik inti qed titfa' mentalità, tajjeb biex dan it-tip tal-lingwaġġ propju aħna. Nibdew nisaħħ, baqas qed nindunaw, qed ninkoraġġu affarijiet verament ħżiena u aħna qed nagħmluhom apertament. U l-bniedem forsi mhux qed jinduna li qed niġu influenzati b'dan il-mod tajjeb. Iva, mbagħad mingħajr ma trid inti tibda tagħmel l-istess. Tajjeb. Ma tgħidux, tħossok inqas minnħabb ieħor kemm inti ġew. Eżatt. Jien li tnejt. Kun nispiċċa għallu għandhom nefs xina mbagħad nibdistaq suġġett u ma nqafx fadi. Naħdu pjaċir nisimgħu fl-idien imma. Ejdinna. Naf, thank you. Ġilli nagħtuk anke fuq dal-affarijiet. Jiena ħa ngħidlek din. Filgħodu xi minnqum, ir-rab tistalib għax tant ikolli minn il-qattus minn inkelb jiġru meta qajja, ngħidluhom lejn, iftaħli moħħi. Sewwa,
Indawrin fader, indawrin bit-tentazzjonijiet il-ħin kollu. Indawrin bit-tentazzjonijiet il-ħin kollu. Eżatt. Illu ma kam immeta inti jagħta għandek it-tfal żgħar, jiena nanna wkoll. Turihom li ċerti affarijiet m'għandekx turihom il-ħadd. Tibda tagħlem, taf kemm importanti. Eżatt. Anke ma qed titkellem inkun liema teenagers. Jaħasra jirrabjaw għax inti qed tordnalhom. Eżatt. Le, fejn huma li xi ħażin. U mbagħad taf xiġri dax jagħtem li inti qed taraw jitel fuq. Ma jilkulekx. Għax inti moħħok huwa miftuħ, għandek mezzi ta' critical reflection kemm dajma di mhux tibla l-banalità kollu li tisma' fuq mass media. Irrifletti, ara jaqbillekx. Ara x'inti tagħmel, darba tagħmlu fader l-iżmal, u darba tkissir għall-familja, u diffiċli biex tiġbora. Irrid ikun għajnuna kbira tagħna li hemm ikun li fihilna. Imma meta tkissel l-inerpis mhux aħjar ngħid kemm jiena jiena qabel marqat ma naf lill-familja kuntenta. Tinsni kif, jiġifieri xi jagħtina hawn kemm trid jalla jien ma nkunx għal xi ħadd ieħor. Nirringrazzjak ħafna Lilien, ilmu lej birkek u napprezzaw ħafna telefonati tiegħek. Kun imbirka. Grazzi. Grazzi u selli ftit għal Marija. U għal Pawlo qegħdin. Tajjeb. Grazzi ħafna. God bless you. Marija, kummenti hekk. Fadu, jiena stess nista' nkun xitan u tfixkila li hija nnifsi. Il-ġlieda tkun fil-fond ta' qalbi. Jekk nagħmilx kif jgħid Ġesu, jew nimxi fuq l-emozzjonijiet naturali tiegħi stess. Mhux ta' bxejn dunja kien jgħid talba qasira ħafna, imma li tagħmel ħafna sens. Fuq is-suġġett tal-lum. Kien jitlob hekk. Mulejja ħlisni minn innifsi. X'taħseb? Il-qaddisin jalmuk. Mulejja ħlisni minn innifsi iva. L-ewwel ġlieda kbira hija l-ġlieda miegħek innifsek. Dik il-kelma ngħidilha. Jew ma ngħidilix. Inżomm il-kalma jekk qiegħed insuq. U ta' quddiemi indunajt li qiegħed pereżempju bil-mowbajl. U qed jitkellem. X'ħan nagħmel? Ħanduqlu? Taf kemm iridu noqogħdu attenti. Jien m'inhiex qed ngħid li ma tiġbidlux l-attenzjoni, imma dawk id-deċiżjonijiet żgħar jistgħu faċilment jisplodu. U għalhekk tajjeb li aħna noqogħdu ħafna ħafna attenti hija l-ewwel ġlieda hija miegħek innifsek. Fuq is-supervja, fuq ir-rabja, fuq l-ejra, fuq il-passjonijiet. Ġlieda miegħek innifsek. Jiena ħa nagħmel dak li jrid Alla. Jew ħaħalli għajnejja jiġru bija. Jiena ħa nagħmel dak li jrid Alla, is-sabar. U niskot, jew ħa nibda nferrex left right center fuq dik u fuq l-oħra. Telefonata? Kelmuna, sinjura? Oċima. Miegħek ukoll, sinjur. Ilqa, ikellek tfisserlu għażak u proti. Għalibqa' għas-suġġett. Qed issir sitta. Mhux qed nisimgħek ċar, ma nafx għalfejn fejn ġej li sinjura. F6. Min dar għaw għawdu fuq l-armata tal biex tkun l-developti għatna sis ta' xita il-ġdida tal mhix kontra d-debollaħa. Efficiency. Għawmiet u prinċipijiet u dlamiet u s-sirbija s-sigma jgħamru fil-wetta ta' snawiet il-ġdida ta' inti semmejt il-kelma. U mimma jgħalax il-kelma ma jistax jitkellem, il-kelma hija li hemm. Il-kelma hija li hemm. Mela qelbsu l-armata tagħna biex tkunu tiżilqudni fi żmien il-ħażin. Wara li tkunu għamiltu kollha żommu ħin. Zobbu sħaħ, għadlu ġembejkom, bil-verità, il-bsu l-korot, xiddu rġlejkom, bil-ħedja tal-Evangelju. Għabdu x-xabla tal-Ispirtu. Ħobdu rġlejkom, il-tarka tal-Siti, il-bsu l-erba tal-Salvazzjoni, għabdu t-tarka. Insomma,
jgħat li għaf ma dak li jgħat il-ġvida taħna jgħin inti bita tħossak fil-bakix u jgħittan taħt jgħin kollu għalma jgħittan taħin jgħin kollu jgħimiddi taħra dira taħin maħder jgħittan taħin jgħin kollu għalma jgħin kollu muxxonu il-ġvida taħja il-ġvida taħja taħja għax inti tal-molek inti titwassal il-kelma il-paċi maħu. Miħak u koll, apprezzajna anke dan il-test li kwotana mill-litra li l-fusin, imallum għedin nitkelmu iktar fuq il-persuna ta' qoddimi li l-mulik li il-xitan iku għedin edha biex iwaqqa li li jew kellajn edha bija biex inwaqqa l-ħattijħor infixkel it-triq ta' dak li għalla ikun erit. Paolo? Mela, u kumment qasir fadir? Ejdilom, jitolbu l-insammi kien. Usku ma jieġi jomx xsibijiet xzina. Jew xie fissju ħazin. Tajjeb, nisperaw li ma tkunx imara li ħaddet grazzi ma wieħed li huwa Mak Mikil u tgħidlek veru sam Mikil għalija dan dan il-bambin batuli murejda l-għalli dak diġa miż-żewweġ. Tajjeb, kemm iridu noqogħdu attenti. Ma min qegħdin nitkellmu jekk tidu tgħiduna llum. Jina Rita mill-Klin. Ejdina Rita. Ħanajdlek x'ġra li dil-ġimgħa. Proset. Jiena nħobb ngħid it-talba dik it-talba lil-ġess u kurċifiss. Nipprova ngħidha kuljum. Hawn jienu Ġesu maħbub tiegħi mixħud quddiem dik. Okej. Minħobb ngħidha. Mela le. U ġieli taf inti tforz lejja, ġieli taljena rasek. U dil-ġimgħa kont qed nikol, kont għadni ma ttejx flaxija. U x-xitan vera jittanta, kħala jlek għalix. Dejt jisol jgħidli, u int meta jfettillek tajda, meta jfettillek ma tajdix, qed tilab bih. Mbagħad taf xi rispondejtu, għatlu grazzi tagħtlu talli fakkarti u mar ngħidha. Proset ħafna, proset. U ma dik it-talba jiena nissuġġerilek ma nafx hekk tgħidix. Tgħidha dik it-talba sempliċi. Nisib f'idejk nintela. Dik oraj, dik għandha ċarżi wkoll, ma t-talba li kont nissuġġerilek talba sempliċi ħafna. Ġesu tal diversi qadisin fosthom il-Santa Briġida fejn jekk inti tgħidha għal tliet snin sħaħ, Ġesu wieħed li inti ssalva. Sempliċi ħafna. Ġieħi l-qtar tad-demm li Ġesu offra fil-passjoni qaddisa tiegħu. Kemm hija sempliċi ħafna, jekk inti. Mela, ġieħi l-qtar tad-demm li Ġesu offra fil-passjoni ġieħ li xerret fil-passjoni qaddisa tiegħu. Tajjeb. L-importanti għadha mbagħad xi. Ħadd tibagħtilha Kristin. Tibgħat messaġġ il-Kristin. Min irid tibgħatilha SMS u tgħidha interessanti ħafna li din. Facebook, SMS, ħani batulek SMS, ma importax, ma kompli jisma, sinjura, Rita, xob kompli jisma, din hija talba importanti ħafna, mu speċjali anke żminijiet li qegħdin ngħixu, jekk inti tgħidha kuljum, imma importanti kuljum, tgħidha kuljum għal tliet snin. Tajjeb kuljum, inti importanti tista' tgħidha darbtejn jew tliet darbiet kuljum jien hekk nagħmel, tajjeb ġieħi l-qtar tad-demm li Ġesu xerret fil-passjoni qaddisa tiegħu u tgħid missierna sliema u glorja u missierna sliema u glorja. Daqshekk sempliċi. U jekk inti tgħidha tliet snin sħaħ, tajjeb, imma ma tixtaq hekk hemm ġurnata li ma tgħidix terġa' tibda mill-bidu. U jekk inti tibda wara tliet ijiem tmut, isekketta. Xorta, xorta, għalhekk kemm importanti u dawn affarijiet sempliċi ħafna ngħadduhom mhux speċjali l-anzjani xi kultant intaqgħu ma' xi anzjani tajjeb li tilfu l-fidi. Li tilfu l-fidi, llum hawn anzjani, tilfu l-fidi. Jgħidulek mela għadek temmen u dawk affarijiet tal-antiki u ma għadek temmen bl-infern int u ma għadek temmen bil-ġenna. Ħabib, hemmhekk San George preka, hemmhekk Santa Ġisi. Emnet Santa Katarina. Emnu daw qaddisin kollha li ħan qegħdin niċċelebraw dan iż-żmien tal-festa. San Ġiljan. U mbagħad. Int ma temmenx. Dit talba tan sempliċi.
ġieħretar ta' dem li Ġesù xerret fil-passjoni għadisa tiegħu. Missierna slima u gloria għal darbtej. Kun imbirka. Marija? Opa, u kumment ma fimtux sew lanqasina. Din persuna qiegħda tgħidilni miż-żewġa għandi 60. Ir-raġel ilu ma jersaq lej 20 sena. Is-sena l-oħra kien relazzjoni. Imma spiċċajt inħossni mweġġa u niġi naqgħu inqum minn kollox. Lanqas niflaħ tlob xejn. Ma rridx immur anti t-tabib. Ma rridx immur? Anti t-tabib. Ma nafx jekk hux it-tabib tabib jew għan Ġesù. Ħani ħufti dan il-każ, xi interessanti ħafna. Li wnet jridu nagħmlulek ħafna ħafna kuraġġ. Imma jew nindunaw anke qablu ftit mal-Vanġelu tal-lum. Tajjeb? Inti qed li kont ilek miż-żewġa ma nafx kemm? 20 sena. Tajjeb, ir-relazzjoni biex ngħidu hekk tal-intimità ta' bejnietkom kien hemm diffikultajiet. U inti dħalt f'nassa oħra ta' relazzjoni ta' xi ħadd ieħor. U hemmhekk dak kien xitan għalik. Dik il-persuna kienet xita u inti wkoll sta jkun xitan għalih. Issa l-lavorja inti ma tindunax tgħid tal-menu ksibt il xi ħadd li jħobni, imma dik li mħabba kienet f'posta ma tafx li dak li qatt Alla m'għandux jifirdu il-bniedem. U minn hemmhekk inti mbagħad qishek tajt qalbek. U min jaf min fess fislek fuq dnejk jew anke xi nies li qatawlek qalbek milli inti terġa' tinbidel, milli inti terġa' tibni lilek innifsek fil-fidi. U jien għandik parir ta' tax qalbek. Ġesù għalik. Min jaf forsi l-programm li qegħdin nagħmlu llum u għalik, mhux speċjali. Qabel kuraġġ. Mu jsib saċerdot. Iftaħ qalbek. Tinsiex. Dawk li huma l-affarijiet tas-sema. Dawk jibqgħu. L-affarijiet tal-bniedem jispiċċaw. Għamel kuraġġ, Sinjura. Nitolbu għalik. Pawlu? Ħana għandi kumment tiegħi fadil. Inti ftit ilu semmejt il-ħnina qarrija. Kombinazzjoni qed tiġi f'moħħi qed tiġi f'moħħi persuna li kelmitni. Dal-aħħar qalt li għandi t-tifla tgħix ma' partner. U tgħix miegħu għax dan il-partner għandu diversi kundizzjonijiet ta' saħħa. Allura, b'sens ta' ħnina taċċettah li jgħix magħha u tieħu ħsieb. X'tik kummenta fuq Fadil? Daw każijiet li nisma'hom segwiti jiena bir-raġuni tal-ħnina jispiċċaw jgħixu flimkien. Il-Vanġelu tal-lum huwa ċar illum. Għax inti m'intix qed taħsibhom fi ħwejjeġ tas-sema, imma qiegħed taħseb ta' bniedem li jint. Inti minn għalik li inti qiegħed tħenn għalih, imma qed itellifek is-safa tiegħek. Qed itellifek ir-realtà tar-ruħ tiegħek. Qiegħed joħonqok. M'intix libera. M'intix mara ilsa. Kemm hemm bżonn aħna noqdu ħafna anke fuq din is-sitwazzjoni. Jiġifieri ħaħenna lih. Imma mbagħad norqod miegħu. U mbagħad inwaqgħu fid-dnub. U mbagħad naqgħa jien fid-dnub. Kemm qed noqgħod attent. Ħuti dan huwa Vanġelu fej verament imiss fil-laħam il-ħaj. Dak kollu li aħna qed inneħxu. Ma mi qegħdin nitkellmu jekk tiegħu tgħidulna? Ejdi, Sinjura.
Ejli. Jien nisimha bdejjem ta' u prodit nuhu pjeċir nisimha. Dew grazzjas. Ħalajtek fader jien minix waħda li naf nitluq. Aha. Però l-użar jien ngħidu jiena weġaġel. U ma ngħidux kif bil-kuruna, ngħidu fuq il-computer. Xorta jgħodda. Mela, ma jgħidux fuq il-kuruna, imma ngħidu fuq il-computer. Jien ngħidlek pari sempliċi, ngħidu fuq il-computer bil-kuruna. Il-kuruna, ma ndiġ vizzju naqbad, għax nisimaw. Istenna, ħanirkoj. Mela, isma niftit, lele mux vizzju taqbad il-kuruna. Dik drawa. Dik drawa. Iva, aqbad il-kuruna. Tajjeb, u għajdu. Eħe, pero interessanti għalix, it-talba ta' Rużarju hija ta' għajnuna arba. Mela ħana qegħdin nitkellmu llum. Meta jkollu. Qabel fader ma kontx ngħidu skul jum. Imma dis-sena nħidlalha kollha din hija. Proset, issa għal nistudlek xi ħaġa. Kif ikun sar nuqt il-lej, ngħid insejt ngħidu ma ngħidu. Mela, il-parir tiegħi huwa, mela, il-kuruna fiha nfissa għandha grazzji enormi. Il-kuruna. Jien fil-fatt il-kuruna dejjem miegħi. Dejjem miegħi. Tajjeb, norqot taħt l-imħadda miegħi. Iva, għandi domna tal-Madonna. Permetti li, sinjura. Imma, il-kuruna qed insemmi issa, ma nsemmux affajiet oħra. Il-kuruna titkun miegħek. Issa, ħajjiġu momenti fil-ħajja tiegħek, f'tentazzjonijiet, fejn inti jkollok bżonn il-protezzjoni. U allura titlob anke isliema u qaddisa l-missierna dik il-posta biex inti tipproteġi lilek innifsek. Tajjeb, idra il-kuruna żomma dejjem miegħek, idra itlob bil-kuruna. Ta' u tkun ħaġa sabiħa u tkun ħaġa sabiħa li s-saċerdot ibirik lek dik il-kuruna li inti. Il-kuruna li għandi fadi ħanajtlek, il-kuruna li għandi jiena. Jien qiegħda fin-neokat ukwinat. Tajjeb. Imbirka f'tik il-kamra tal-Oreto. Proset. Fejn kien hemm Proset. Kienet tgħix il-Madonna. Allura tiġi tgħidli ma tafx iżomm il-kuruna inti mbirka li inti. Mur kun imbirka. Ħan kompli ngħidli. Ejdli. U ngħid ukoll tlieta familji il-Madonna, Paternu Storju San Giuseppe u għad-irwieħ. U mbagħad ngħid. Għandi ġesu Nazzarenu. Qed tismali fadi. Qed nisimgħek, qed nisimgħek. Ġesu Nazzarenu, sultan tal-lut, qed nisna mill-mewtsobtu għal tliet darbiet. U mbagħad ngħid għandi mod żgur li delqudim Ġesu Kristu meta ma nafx kif ma nafx u x'kemm ma nafx għal tliet darbiet ukoll. Imma inti ta' neokot kumenali, intom min jaf kemm tafu l-kelma. U l-kelma inti titqa'da. Tajjeb, u inti taf kemm importanti li meta nitolbu anke nitolbu bil-Bibja u bis-salmi. Da, mux kont, għax jiswa li kont u saħallejt kollox. Irrit neġa naqbat il-kelma, irrit neġa naqbat il-kelma. Imma, nibda ngħid Paternoster l-Dun Alfred u Paternoster l-Sin Sanċu. E kalma ftit, sinjura, bil-mod, mux tgħid jgħod. Il-mod kif u x'qed tgħix. Jekk jiena qed ngħid. Ma importax, sinjura, tista' tgħix inti u r-raġel, tista' tgħix waħdek u ma jimportax minn Alla. U tista' tgħix waħdek u tkun fil-gradja ta' Alla. Fir dik insewwa, għax ma mfoder jiena d-dar ta' ma nagħmilx nubiet, le, permettili. Tajjeb, Ġesu kien ma Pietru llu għadu kien waqfu għallu għarrab minn xatin ma jaxitan jista jkun iżewġek għal moment ikunu u xitan tijak. U tista tkun inti xitan tijaw għal moment iħor. Jiddispeċini li qtajta ta' komunità ġifiri, imma edha bħalissa il-raġel għandu naqta dimensja u ma nistawx indu mu daqsir. Tajjeb, tajjeb. Ma nistawx għalek jitlob naqra li. Imma inti, fimni, inti il-sugu ta' neokot komunali tittieħu. Ħattu għagħinna fuq l-erbajn sena. Imma il-kelma hija, naħseb il-karizma tagħkom hija l-kelma. Allura ma nitlobx bil-kelma. Mur, kun imbirka, sinjura. Grazzi ħafna, kun imbirka. Grazzi. Ta' Marija. U patina dik it-tab, għax jiena ktibta ta' dit darba li għad. Eba t-SMS u ħati batilek, grazzi. Tarta d-dem li xerret fuq is-talib għalija, u xek.
Ibat SMS u ħatibat ilek, kun imbirka. Jena ibat li SMS. Issa bata, ibat SMS, ħatibat ilek issa, kun imbirka. Tajjeb. Mela, Marija. Fader Rej, meta nirrabja, noffendi l-Adamu Eva, għax nemmen li maħabba fihom, et imbagħti fil-ħajja. U noffendi ħafna li x-xitan għax nobodu u jobodni wkoll, għax jagħmel li kollox kontra. Dak dnub irrid inqerru li noffendihom lill-Adamu l-Eva u l-xitan. Mela, jekk inti toffendi l-Adamu Eva, qed toffendi lilek innifsek għax aħna ġejjin minn Adamu Eva. Jiġifieri ma jaqbillekx. Tajjeb, tajjeb. Il-kelma tobot noqogħdu attenti. Għax l-attitudni li tobot tiġi minn ġewwa tiegħek. Hemmhekk tkun ġiġa ftaħtu l-bieb il-Satana. Meta inti tobot il-Satana, inti tkun qed tiftaħ ġiġa l-bieb. Inti tħobb il-Ġesu u ma nobodu lil-ħadd. Nafu l-qawwa tal-ħażen, ma rridux. Imma ma nħallux li jkollna dik il-mibeda. Le, aħna rridu nkunu bħalli maħallem tagħna. Inkeċċu ħiva, narfu ħiva, imma nifqu sew. Dak huwa l-iktar importanti li naraf. Illum Ġesu qed jgħallimna li naraf kif jaħdem Satana permezz tan-nies ta' madwari. Kun imbirka. Pawlu? Mela, il-ħajja mimlija kontrarju. Kultant fil-familja stess issib min jagħmilha tax-xitan għax tispiċċa l-paċenzja u t-tolleranza. Dan jista' jkun saħħan sitra ir-raġel jew it-tfal stess. Ejduna l-eżempji imma, ejduna l-eżempji. Ħalli nkunu konkreta reġesu llum tagħna eżempju ċar. Ġesu tagħna eżempju ċar, ma qatt xejn. Ġesu tagħna eżempju ċar kif hu qed jagħmel ħaj jidħol għar-rieda tal-Missier u propju. Tajjeb, Pietru qiegħed ifixklu milli jagħmel dik il-ħaġa. Jiġifieri hawnhekk kif mhu ftit. Naħseb Pietru qasbi saddidlu minn moħħu li qed jagħmel xi ħaġa ħażina, żgur ma kienx imur erradi, minn għalih qed jagħmel xi ħaġa tajba, xi bravura. Imma ara kemm jgħidu noqogħdu attenti int minn għalik qed tagħti l-isbaħ l-iħjar parira tfal tiegħek. U fil-fatt ma jkun xejn parir tajjeb, jkun ħażin. U mbagħad xi ngħidu meta nkunu fuq ix-xogħol. Pawlu jaf xi tfisser kemm nagħtu pariri. U kemm nikkummentaw. Kemm jgħidu noqogħdu attenti? Telefon? No? Marija? Mela, bitwa ġiba għal mistoqsijiet għandek fuq l-iskrin. Il-persuna għadlek, u kif, xitan ta' veru missieri u miġnun, u jgħid li jiena xitan u ma jistax jarani, u koll l-qari tal-lum jgħid fuq l-fornikazzjoni. Fuq il-qari li qegħdin naqraw illum. Pawlu? Mela, Fader, il-flus huma waħda mill-problemi li hawn. Għax dawk iġibu kemm trid jagħtin, għax bihom tagħmel li trid. Il-bniedem sar skjaf tal-flus u ċans għal Alla m'hemmx. Din hija waħda li aħna rridu noqogħdu ħafna u ħafna attent. Għax il-flus jgħidu l-għatanna u l-qasbus. Tajjeb, imma l-lum problema qed inbusu ħafna u nanqu ħafna, mbagħad għax għandna ħafna komplikazzjonijiet, għax għandna ħafna flus mid-dehra, kemm jgħidu noqogħdu attenti. Kemm jgħidu noqogħdu attenti. Tajjeb. Niftħu għajnejna. Xi kultant aħjar biċċa ħobs bil-kwiet mal-familja mill-li flaqwa ristorant waħdi miġġilet ma' marti u mifrut magħha. Ħafna mill-firdijiet il-kaġuni hija
għax qed nitfgħu il-flus l-ewwel. Biex inħallas il-post, biex nixxi il-post, u mbagħad nixxi xi ħaġa ħrar, imma ma jkollix dik ir-relazzjoni kemm ma' Alla u kemm ma' dawn tal-familja. Marija. Ċablunna, ma mi għedin nitkelmu? Hello, nitkellem miħaj ma' Carmen, fader. Ijek, nitkellem miħak? Aha. Ej, li sinjura. Jiena najt kull-jum. Ima l-pjarki ta' Kristu. Iva? Ima l-pjarki, dakin ta' Dun George. Ta' Dun George Breka. Ima l-pjarki ta' Kristu. U najt u kol. Oħra, bid-dem prezzjuż noħorġu rebbieħa. Dawn iż-żewġ din it-talba, bid-dem prezzjuż noħorġu rebbieħa. Issa jekk jogħġbok tista' terġa' tirrepetili, daw jo bħal speċi irid ngħid dik li qatt int ukoll. Mela. Jiena niggustakom xi kultant għax inkunu għaddejjin fuq tema. Mbagħad tgħid xi ħaġa jekk xi talba f'daqqa waħda l-programm jinbidel fuq it-talb. Imma neħdu faqna aħna. Eh, senti, imma dik x'għajni hekk dik it-talba, ma mbagħad issa ħanabdu fuq it-talb u issa ngħidlek u issa ngħidlek. Lele, ma jimpurtax. Mela, inti għandek mobile sinjura. Mela, ħan irġa' ngħidilkom, mela. Mela, ħudu paċenzja imma terġgħux saqsuni fuqha ta' issa. Ej, għajli. Ġieħ il-qtar. Tad-demm. Tad-demm. Ta' sidna Ġesu Kristu. Li xerret. Fil-passjoni? Fil-passjoni għaddisa tijaw. Għaddisa tijaw. Missirna, slima u gloria għal-darb tej. Kull jum, jek tfalli wahda t-toqqa t-tġa t-ibdija. U Ġesu, wiet li min jitloba, ġvinti t-tloba vera bil-qalb. Taf xinti tamen. Titlob? Titloba bil-qalb ġifiri. U mela. Mux hekk. Ta? U titlob. Ma jiena, u koll naqra ħafna kotba, ta? Tajjeb. Jiena naqra ħafna kotba reliġjużi. Tajjeb. Jiena inħalli sentiment tal-ħtija tiegħi f'idejn dak li kien abbandunat minn missieru. Għax dan naqraħom fuq il-kotba jien, jien naqra l-ħin kollu kotba. Proset, sinjura. Is-sentiment tal-ħtija għax inkelli sentiment skrublu ħafna. Skrupluża ħafna kont imma nħalli issa rajt biex inħalli s-sentiment ta' ħtija tiegħi f'idejn dak li kien abbandunat minn missieru. U min kien abbandunat minn missieru? Ġesu. Hekk tajjeb għax forsi jkun hawn xi ħadd jgħid imma dan min ġie abbandunat. U l-skruplu kważi kollu mali. Proset. U dan mill-qari ġibtu jien. Proset. Il-qari qedina ħafna għajnuna. Il-mulej miegħek, sinjura. Grazzi ħafna. Grazzi. Tajjeb, qegħdin nitkellmu fuq dan is-suġġett, infakarkom li l-ġimgħa d-dieħla il-programm ħajkun il-ħamis fid-disa u ma jkunx nhar ta' ġimgħa. Qegħdin nistennew forsi ma nafx hekk hawn xi telefonata llum, tajjeb jidher li s-suġġett huwa daqsxejn differenti mis-soltu. Ix-xitan, Marija, x'tgħidilna daqsxejn fuq? Ejdinna. Da' l-persuna għalek hekk, jekk kattoliku jiżewweġ biċ-ċivil, ikun qed jgħix fid-dnub? Ma nistgħux nifhmu għadi. Ma nistgħux. Tinnajlek xajta fadi. Ejli xajta. Għallum komplet persuna. Ejli. Għallajlek ta' nibbaq biqa ta' ma' xomma. Mela di kienet bizzewġa. Il-raġel mitela. Però qabel ma' mitela. Dina kienet t-rakkonta li kem kien jinkweta u jimmurila ma' nisa uħra ċetħi. Għatlim bat ma' xaħat. Użewġ t-mijaw bieċevi.
jiena l-iskantamenti jietaw. Isu memx, isu, ġitisa, issa daw mux ta' eta zaħira, daw nista' eta kbira, ġifiri, jafu sew il-talim tal-knisa xenu, għas jistaj kulli le, u għalijom, mxie ħagġa normali, pero li t-iskanta u għoda. Għalki mortin er, għalki u għetlu saċerdot, għalki u saċerdot għalli, imma da, ma minnettejx, u zewġ bieċivil, dak imi zewġ, għabel għaltu le għalla għax kieku kien miżewweġ kont kun ħadtu l-ħaddieħu. Jiġifieri għax ma kienx miżewweġ ma jimpurtax li qiegħed jgħix biżwieġ ċivili ma' din mara, jiena minni fader ifixkel. U nibda ngħid forsi persuna qed titfixkel, imma le għax daw l-istejjer qed nisma'ħhom ripetutament. Mela, int qajjimt żew suġġetti, ħanitkellem fuq it-tieni suġġett li xtaqt insemmi jiena, inti semmejt xi ħaġa li reali. Is-saċerdot li suppos qed jagħti verament il-kelma ta' Ġesù qed ifixkel in-nies. Min jaf Ġesù xiet? Lil Pietru llum qallu warrab minni ja xitan. Forsi jgħid hekk Ġesù, l-saċerdot li kun qed jagħti parir daqshekk fundamentali mhux ċar. Għarax responsabilta għanna, ħuti, dal-Vangelu mux taċċajt ta'. Dal-Vangelu qed jgħid, il-Pietru qed jgħidlu, isma' warrab minni ja xitan, inti tfixkila lija, għax m'intix qed taħsibha fuq il-ħwejjeġ tas-sema, imma ta' bniedem li jint. Eħe, dawn il-parir li qegħdin nisimgħu, dawn in-nies li qegħdin jgħixu, mela jiena, tajjeb, x'qal di, mela jien kattoliku. U żewġ qed ngħix ma' mara u m'inhix qed m'ngħix bis-sagrament ta' żwieġ. Taskun li qed tgħix fid-dnub. Taskun li qed tgħix fid-dnub. Dik il-mara mhijiex tiegħek. Għaliex jien nagħmel mistoqsija, għaliex inti ma trix tiżżewġa bil-Knisja? Għaliex ma trix m'għandekx temmen fis-sagrament ta' żwieġ? Ma tafx qawwa kbira għandu sagrament ta' żwieġ, għax minn hemm kollox. X'inhu ma l-affarijiet tas-sema? Dak li għalla għalinna, dak il-barka li ta' dak li jaqgħa talla m'għandux ifirdu l-bniedem din il-grazzja speċjali inti li qed timxi bil-mixja tiegħek fil-dajsa tal-imgħallem, inti qed timxi dak li għalinna u dawk il-grazzi kollha, dawk il-barkiet kollha, issek inti ma tridhomx dawk il-barkiet, inti qed tieħu deċiżjoni tgħidlu isma' jiena ma rridx nimxi fuq it-triq tiegħek iva. Imma allura għad deċiżjoni oħra, triq oħra li mhijiex tiegħu. Forsi f'dawn il-mumenti qed jgħidlek, imma għaliex inti? Għaliex ma tiex toqgħod fuq il-kelma tiegħi? Dan hu ibni l-Aziz isimgħu lilu għalinna Alla l-Missier. Fuq il-montanja ta' Tabor. Dan huwa l-ibn l-Aziz isimgħu lilu. Għal il-Missier waqt li Ġesu qed jitgħammet, qed jiftaħ il-bieb tas-sagramenti. Isimgħu lilu. Ma jridux nisimgħu lilu. U hekk ma nisimgħux lilu min nisimgħu id-dinja. Kemm huwa jibes dan il-klim Ġesu. Warrab minni ja xitan għax int fixkil għalija. Kemm għandna bżonn nisimgħu ċar. Marija? Telefonata? Orrent? Ma mi qegħdin nitkellmu? Hello. Yes? L-ħoġa li nilqgħu proċetta program fader. Ejdin ja sina. Jiena ma nagħmel żewġa armla. Ma żewġi ma kontx sib ċorti, rabbejt it-tfal waħdi. U dan nisvija ċertu mieda u aggressività. Dik il-ħdura li tant baqa ġofija, li komplit tikber ġofija ma nisuħra mbagħad mhux ma żewġ ġibis. Għaxan diġara jkun għajdek mhux iddaq xitan, laqsek fejn biex jeta li hemm ġolin fejn kollha serri għalija. Ma nistax noqgħod biha dikran sa marditni bid-depressjoni number one. Għallu jien nista' naħfer, naħfer ma naħfirx. Mela, sinjura isma' niftit fuq it-television. Ok, thank you. Ibqa' nisma' niftit fuq it-television. Mela,
Dis-sinjura in-sinjura waqt li aħna nifmu ftit din ir-realtà inti ġara fil-ħajja tiegħek. Inti ġrejt weġad kbar fis-sitwazzjoni ta' żwieġ. U fis-sitwazzjoni tiegħek dawk il-weġad bħal ma jiġri inti jkollok ferita, x'jiġri inti jkollok ferita taqa' jew tweġġa'. U ma tuħu ħsiebha. U dik il-ferita tkompli tikber u tikber u tikber. U jekk jiġri. Dik il-ferita li inti kellek, dik il-weġa inti, ħalejtha tikber. Għax l-inku ħaġa li inti stajt iż-żomma dik il-ferita hija bil-maħfra. Iva, naf li mhijiex iktar faċli, imma Ġesù tantajjiena. Anke fit-talba tal-missierna, aħfrinna bħal maħna nafru l-minu ħati għalina. Issa jiena hemmhekk irid nieħu deċiżjoni. Hija xi ħaġa naturali li inti taħfer? Le. Hija xi ħaġa li inti tkompli tobot? He, iva. Iva. Ta' bniedem li jint faċilment minn iweġġak tkun tixtieq tbatijilu. Imma jien x'ħa nagħmel, Ġesù qed jgħidilna. Ħa nirraġuna ta' bniedem li jien jew ħa nirraġuna kif qalilna Ġesù? Kif ġie biex jgħid lina dik is-salvazzjoni? U jiena qed ngħidlek minn hawn ibda qabel il-ġara aħfer l-żewġek ta' dak kollu li jagħmellek. Iva. Trid l-għajnuna talla. Trid titlob. Trid titlob il-mulej biex iħenna lik u jtigrik il-qawwa tal-Ispiritu biex inti tkun kapaċi taħfer. Kif tibda taħfer lil-żewġek li miet? Għax inti meta inti ma taħfirx, inti l-iktar ħsara li qed tagħmel hija fil-qalb tiegħek kemm kont eżatt, Sinjura. Il-qalb tiegħek tibda tbejjed. U la tbejjed, inti ma tiġmiex distinzjoni mbagħad tbejjed il dak u l-ieħor u l-ieħor, il-qalb tiegħek tibda titħassar. U waħda mill-konsegwenzi tal-qalb tiegħek li inti ma taħfirx u tbejjed hija id-depressjoni. Tista' ddum tieħu pinnoli kemm tieħu pinnoli għaxejn. L-iktar ħaġa importanti aħfer. Il-parir tiegħi, Sinjura, sib kulċi fiss. Għaraf kemm ħa, kemm weġġaw il-Ġesù. Ħaqqu Ġesù jagħmlulu hekk. Kemm weġġaw. Aħfrilhom mulej għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Żommu miegħek dak kulċi fiss sejlu Ġesù. Inti ħfirt, ejni naħfer. Ejni naħfer lil-żewġi. Ejni naħfer lil-ġara tiegħi. Kemm għandna bżonn nagħmluhom dawn l-affarijiet. Kemm għandna bżonn tinsewx. Il-Vanġelu tal-lum kif spiċċa. U kien ċar Ġesù. Għax bin il-bniedem għandu jiġi fil-glorja ta' Missieru fl-imkien mal-anġli tiegħu. U mbagħad irot il kull wieħed skont ma wieħed ikun għamel. Jaqbillek Sinjura taħfer. Għax jiġi speċik. Aħfer. U aħfer mill-qalb. Kif għamel Ġesù? Marija? Mikrofon. Il-paċi maħkom, inselmitkom u proset għal dejjem tal-program. Faderri, jiena, min inqalaq, meta nqalaq l-inkwiet, ikun xi min jaqlaq l-inkwiet ikun xitan għalija, jew tipprova titkellem u twassal il-kelma ta' Ġesù u jkun hemm min jipprova jfixklek. Eħe, ħassib ħafna min jipprova jfixklek. Min ħaj jipprova jimxi wara Ġesù. Ħassib ħafna anke nies, anke rabatek, anke tal-familja tiegħek li ħaj jfixklok. Toħodix kontrihom.
induna li kemm il-darba jkun ix-xitan qed jinqeda bil-persuna biex lilek ifixklek. Ifixklek tagħmel dak li Alla jridek tagħmel fil-ħajja tiegħek. Paulu? Jien nista' nkun ta' xitan għal ħaddieħor bil-ħals tiegħi, bil-biss, bil-klim, b'xi parir ħażin li flok inġib l-għada inġib il-firda. Nieħdu l-eżempju. Meta ngħid mhux kulħadd hekk jagħmel passer tal-wilt fil-familja li jġib ħafna firda. U meta nifreq xi familja mhux xitan inkun iktar gravi meta xi ħadd jittanta u jisraq saċerdot li hu ministru tal-Alla. Gravi meta nkunu ta' xitan. Mhux aħjar inġibu ruħna ta' anġli proset tas-suġġett li tagħmel. Grazzi. Mhux aħjar inġibu lin-nafusta ta' anġli. Imma tinsewx li l-anġli mhux dejjem ituk pariri żbieħ ta'. Pariri tajbin, imma mhux dejjem inżlulek għasel għax jikxfu. Jikxfu dak kollu li inti minn għalik minn xi tajjeb imma fl-istess jien ma tkunx. Ma me qegħdin nitkellmu jekk trid tgħidilna? Ejdenna. Ejden, kol kappillan ta' kappill zmin ilu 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 xanġirjan. Mela, jissemma zbiċu s-sagrament. Imma tana kim il-bidu li morru u dimnam l-rrit, bħat rismet titkellem fuq ifimni ta' s dawk li mux ma jamlu xa, li jamlu fl-imħabba. Dak li huma mhumiex quddiem is-sagrament għax hemm miktub ukoll dak li jaqgħad Alla ma jħollux bniedem. Qed tinsema xi jew qed biddilej jien għax qed nar telefxin hekk. Hello? Mela, hekk tajjed fit ieħor qed titkellem ħafna baħs, sinjur. Hu paċenzja. Kull il-minqabadni miegħek għax anke inti jisak isem. Mela, issa qed tisma' tajja, erġa' repeti. Mela, mela. Hekk. Għan nibdew minn hekk tajjeb. Hekk hekk għara. Dak li jaqgħad Alla ma jħollux il-bniedem. Ok. U dawk li nħallu kienu maqdin kellhom preparazzjoni tajja. Bnejna forramel, dan fil-Knisja tagħna. Għanet li kwa devater, esperienza ta' nis li kienu għalla n-nurlament ta' muslim. Issi binħabba ta' tiħor. Inti t-rispondini? Et nisimak sissa, et nisimak. Ewra, torra, xgħaddillej. Mela, t-spuran saċerdot jgħaddilla li għu responsabiltajin. Sabet inħabba barra miswiċ. Forse ma kienx it-tor taħħa. T-spuran tiħor li ma t-istax. U ju għab depressjoni. Issa, aħna nitkellmu fuq il-kelma tal-Alla x'għadek issemmi anti għad tiġi żmien le żmien u dejjem u l-kelma tal-Alla hija dejjem preżenti. Mela, il-ġudizzju ġo fina qed isir il-ħin kollu. Mela, ħalli ndem nispjegaw ftit. Mela, se nisimgħu fuq il-televiżjon. Tajjeb ħafna. Tajjeb, isellimlek. Tajjeb li aħna nikkwotaw il-kelma tal-Alla. Imma importanti inti għandek il-Knisja u għandek it-tagħlim. Itfi għadek ma tfejċ. Itfi, għattalu fit. Ok, għax ma kena duqqet jinsema l-inna. Mela, inti dejjem għandek il-katekizmu tal-Knisja, għandek id-dottrina tal-Knisja fuq is-sagramenti. Mela, is-sagrament ma nistax jiena ngħixu kif jaqbel li jien jew kif irid jien jew nkella naqbad kelma fuq sentenza tal-Vanġelu u mbagħad ngħix fuqha. Jiġifieri inti għandek il-bażi temmek imma mbagħad inti għandek id-dottrina sħiħa u l-katekiżmu sħiħ fuq is-sagrament ta' żwieġ. Mela dak li jaqgħad Alla m'għandux ifirdu l-bniedem. Mela, once li inti darba żewwieġ imma tkun iż-żewwieġ veru, jiġifieri inti hemm ċirkostanzi fejn inti jista' jkun li iż-żwieġ ma sarx. U għalhekk imbagħad jidħol l-annullament. Imma iż-żwieġ qiegħed hemm, hija nsew l-annullament. Mela dak li jaqgħad Alla m'għandux ifirdu l-bniedem. Inti dħalt tad-deċiżjoni darba għal dejjem. U dan huwa t-tagħlim tal-Knisja. Issa, jekk jiena m'inhiex qed nimxi fuq din il-linja, baħt deċiżjoni li qed nimxi għal rasi. Jien min jien biex niddeċidi jien issa tgħid li ma mhux fuq ħajtek veru, imma qed nitkellmu fuq il-fidi tagħna. Il-fidi li għaddietilna il-Knisja, il-fidi li għaddewna l-Qaddisin, il-fidi li tagħna San Pawl, dik hija l-fidi li aħna rridu ngħixu.
Hija sempliċi. Ejja ma nikkumplikawix, imma l-problema tal-lum hija li kulħadd qed iħossu li huwa gburi, li kulħadd jifhem li rid tagħmel dak li rid jien. Alla dik hija l-ewwel waħda. It-tieni ħaġa hija jekk inti ifhimni iż-żwieġ tkisser, iva jista' jagħti l-każ li jkun tkisser qabel iż-żwieġ. U hemmhekk għandek l-annullament. Hemmhekk tidħol din ir-realtà. Jew nżommu l-affarijiet sempliċi ma nikkumplikawx l-affarijiet għax inkella nitħawdu. Imma jien inti miż-żewġ qed tgħix ma' xi ħadd ieħor, hemmhekk għandna diffikultajiet. Hekk iridek Alla, hekk irid, ara l-konsegwenzi. Nafhem. Ma qegħdin nitkellmu? Hello, ja Father Ray, sellimlek. Ejden. Maria, jiena dori sem il-braċ fej kontinti, għandi ħafna tratti tiegħek, Father Ray. Jiena, x-xitan taf kif insemmih, nitlob ngħid, jiena niċħat ix-xitan, niċħat il-frowa tiegħu, niċħat l-emejjer tiegħu. Ġesu, jiena nemmen fik, inti li tista' kollox. Ekna, kif qiegħed jaħdem bdu noqogħdu ħafna u ħafna attenti b'seba' mittajn biex tarfu. Ma ninsewx li Ġesù tana wkoll parir fuq id-dixxerniment meta għalilna s-siġra tarafha mill-frott tagħha. U hemmhekk taraf l-emil tax-xitan. Marija. Kelli quddiem proprjament il-profezijiet tal-Madonna fi Kwieto. U għaw biċċat interessanti. Għax inti l-ewwel tkellimt fuq is-saċerdoti min jgħid ħaġa u min jgħid oħra u jitfixku. Issa hawnhekk il-Madonna qiegħda tgħid xi ħaġa li tagħmel ħafna kuraġġ li s-saċerdoti kollha u l-Knisja. Ħanaqraha bl-Ingliż għax vera sabiħa. The clergy will fall far short of what is expected of them, because they will not pursue their sacred duty. Losing the divine compass, they will stray from the way of priestly ministry, mapped out for them by God, and will become devoted to money, seeking it too earnestly. Pray constantly, implore tirelessly, and weep bitter tears in the seclusion of your heart, beseeching the Eucharistic heart of my most holy Son to take pity on his ministers and to end as soon as possible those unhappy times by sending to his church the prelate who shall restore the spirit of her priests. Ejja vera ma nitolbu. Nitolbu sabiex is-saċerdoti tagħna ikomplu jarfu din il-karisma, din responsabilità, jarfu l-verità u jaddu għal il-poplu tiegħu. Jew nitolbu sabiex aħna il-lajċi narfu għand min nersu biex nieħdu dawk il-pariri vera li jrisquna fit-triq tiegħu, it-triq ta' Ġesù. Bierek mulej Ġesù, is-saċerdoti tiegħek. Berikna. Amen. Paolo? Telefon? Hello? Yes? Imma Fader, jiena m'inhiex minn tal-lum. Jiena għandi 70 sena. U ma trabbejniex fi l-ambjent tal-lum għaliex kollox hekk naħna raw. Imma dan mhux jagħten illum li qed jgħidulhom jekk ma sibx ordi għandek is-second chance.
dan anka saċerdoti. Allura, kif jista' jkun il-bniedem ma jitlax imħawar? Kif jista' jkun il-bniedem ma jitlax imħawar? Għam saċerdoti li qed tuhom jgħidulhom ħudu second chance. U jgħidulhom morru tqarbinu. Issa jiena ma jistax niġġudika għax il-ħajja tagħhom ma nafix. Imma il-bniedem jitħawar, jien per eżempju ta' 7 sena, inħoss nimħawda hu. Okay, thank you, Father. Paolo, kif twieġeb għal din is-sinjura? Din is-sinjura qed tgħidilna qed tħossha mħawla. U ħa nagħmel mistoqsija lilek ukoll, Marija. Fuq dija. X'tort it-tija, Father, jiena milux ukoll smajt saċerdot f'omelija. Jitkellem din lingwa li jiġifieri jekk sibt it-tieni mħabba, jekk l-ewwel imħabba fallitlek u sibtu mħabba oħra. Sakemm di tkun ta' darba ġifieri da' saċerdot kienet jagħmilha ċara li mhux jiġifieri tmur ma' xi erba' ġil ma min ifettillek. Imma allura hekk issa jiġifieri meta qed nisimgħu saċerdoti jitkellmu b'din lingwa. Jiġifieri qed nibdlu mhux ċajta ta' qed nibdlu dak li ilu għal mijiet ta' snin jiġi mgħallem mill-Knisja u għadu mgħallem mill-Knisja. U dan it-tagħlim tal-Knisja meħud mill-Vanġelu. Ara x'tort ithom jitħawdu n-nisfat. Marija. Naqbel ma' Paul jgħid nisma' dal-argument. Il-Madonna f'Fatima tajt l-aħħar taqbida tkun dwar il-familja u dwar l-Ewkaristija u għaw dan użmin qegħdin ngħixuh bħalma din kif qrajt dak li qalet il-Madonna fi Quito jiġri qegħdin fih żmien ma kienx hemm żmien ieħor bħal da jiġri jasal li l-affarijiet jinbidlu għax trid tkun jien ngħiduha kif inhi. Jekk inti xi ħaġa li qegħdin ngħixu hija argument tal-Knisja, argument jidħol fih Ġesù li jitru fih il-kmandamenti qed tagħmel dnub qed tikser kmandamenti jew m'intix. Mhux il-Knisja trid tikkoreġik u tgħidlek qed tagħmel dnub jew m'intix. Issa l-problema hemmhekk qiegħda għax il-Knisja mhijiex tkun ċara min jgħid iva u min jgħid le. Issa aħna l-fidili imsiken, għax imsiken tittajdinna, lil min se naqbdu nemmu, fuq x'ha naqbdu, jekk inti tgħid lili iva tista' tagħmel hekk, jiġi saċerdoti ieħor jgħidli ma tistax tagħmel hekk, intom mhux it-tnejn saċerdoti, imma jien min se nemmen. Jekk noqgħod fuq dak li qed li inti suppost qed immur tajjeb għax inti qed tagħtini l-parir tas-saċerdot. Jekk noqgħod fuq dak li qalli s-saċerdot ieħor, suppost inkun qed nagħmel tajjeb. Imma nibqgħu bis-suppost. Imma min hu fil-verità tajjeb jew ħażin? U hawnhekk għandu ftit ħa nerġa' nsemmi argument ieħor u nerġa' ngħidu lejkom kif tagħżel. Din hija l-mistoqsija tagħkom. Kif ħa tagħżel minn saċerdot għal ieħor? Mhux tab xejn il-Madonna fakita fil-1974 tgħid kardinali kontra kardinali, xi tfisser meta qed tgħid kardinali kontra kardinali u sfijiet kontra sfijiet. Dak li qed tgħid biex qed tgħidha li ħajmorru jiġil, jiġifieri kardinali. Min qed jgħid mod fuq l-Ewkaristija u min qed jgħid mod ieħor? Min qed jgħid fuq iż-żwieġ mod u min qed jgħid żwieġ mod ieħor? Din hija meta il-Madonna ġiġa bdiet tindika dan iż-żmien propju qabel ma beda jidħol, din ir-realtà. U llum qed ngħidu saċerdot kontra saċerdot, mhux għax niġġieldu flimkien, imma qed għandna biex ngħidu hekk l-opinjonijiet differenti, qed ngħid qasim ma ngħidix l-opinjoni x'inha. M'għandix opinjoni tiegħi jiena ngħid qed nagħti dak li qed tgħid il-Knisja, li dejjem tagħti il-Knisja, imma għandu lejkom Pawlu Marija x'intom titlu fiha. Kif tagħżel int? Meta tiġi biex tagħżel tgħid isma' jiena parir bejn saċerdot u ieħor fuq din is-sitwazzjoni, fuq is-sitwazzjoni ta' żwieġ. Jien kif ħa nagħżel? Fidejkom. Paolo. Le, jiena Fader dejjem dejjem insostnijek. Meta nisma' saċerdot jitkellem, jiena
jina dejjem fil-ħsib tiegħi dejjem ikun jetgħu. Dak li qed jgħid dan is-saċerdot jaqbel ma' dak li dejjem għallem Ġesu fil-ħajja pubblika tiegħu. Ġesu jitkellem ċar dwar iż-żina, dwar l-adulterju, jitkellem ċar. Għal kif jista' saċerdot illum ibiddel dak li tkellem dwaru ċar ismu Ġesu. Ekk, fuq dak il-ħsieb jien għamlu ħdejjem fatt. U wit Marija. Naqbel ma' Paul nerġa'. Naħseb l-unika darba li naqblu eżatt flimkien. Ma naqblu fuq xi. Ma insomma, għax għawin fin-nofs naħseb. Mela. Jiena ma nsibni nitfixkel xej għax sempliċi ħafna r-risposta. Bħalma għal Paul. Inti dejjem tara Ġesu x'jgħid. Għalhekk trid tkun taf l-iskrittura xi tgħid, jiġifieri Ġesu x'qal bil-preċiż. Għax minn kelma l-oħra tista' tagħmel id-differenza. Jiġifieri inti tkun taf eżatt x'qal Ġesu, issa x'jgħidu s-saċerdoti dak li jgħidlek kif qal Ġesu, m'għandekx problema bih. Tista' timxi fuq li jgħidlek għax ikun qed jgħidlek x'qal Ġesu. Min jgħidlek mod ieħor tkun l-opinjoni tiegħu mhux x'irid Ġesu, għal Ġesu dak li qal 2000 sena ilu għadu jgħidu issa u fuq dak se niġu ġġudikati, mhux fuq l-opinjonijiet ta' saċerdoti li għandhom opinjoni differenti. U fuq dik il-biċċa li qrajt jiena tal-Madonna li qalet fi Kwito, qalet li trid li jibgħat ibina jibgħat il-dak li jmexxi l-Knisja li sa jmexxija u jbiddel l-ispirtu dajjef li għandhom is-saċerdoti iġri jasal. Issa ħan żid kumment jiena Fader. Issa sejt lilna. Issa rigward dan is-suġġett. Mhux aħjar tgħidilna kif taħseb anti. Is-soltu inti tagħmel li dil-mistoqsija, Marija, ma għamel lidna Pawlu. Mela. Ara. Għax għamlu li mistoqsija rrid niprova nwieġeb ta' din il-mistoqsija u ma nafx kif le naf ċar eżatt kif għamel. Mela. Jiena fuq di situazzjoni biddilt l-opinjoni tiegħi. Ħanejlek għalfejn. Għaliex meta ssir saċerdot inti tibda titkellem ma' saċerdoti oħrajn u jibdew jinfluwenzak. U mhux speċjali meta inti tkun f'parroċċa. Inti tkun f'parroċċa. Tiġi f'sitwazzjoni jekk inti qiegħed f'kappillan jew qiegħed ma' saċerdoti oħrajn, ma jistax ikun f'parroċċa. Tagħti min jgħid A u min jgħid B. U inti tħossok qed tiġi biex ngħidu hekk influenzat. U tibda tisma' l-idejat kif jiena smajt, idejat moderni, li inti isma' importanti li aħna jkollna idejha miftuħin, li alla huwa mħabba, li alla mimliħnina, u tibda twessa daqsxejn il-komma. U twexxaħ għal-komma. U jiena kont wieħed minn dawk is-saċerdoti li dħalt f'din il-mentalità. U għamilt snin hekk. Però kien hemm momenti fejn u hekk tidħol naħseb jiena tidħol ukoll ir-relazzjoni tas-saċerdot ma' Ġesu. Naħseb hemm kollox. Jiġifieri jiena l-iktar ħaġa li bitlitni hija meta jiena il-Ġesu ma kienx biss Ġesu tal-kotba biex ngħidu hekk, Ġesu tal-brevjar, imma r-relazzjoni ta' Ġesu mhux min-naħa tiegħi, ta' mhux bil-grazzja tiegħi, min-naħa ta' Ġesu stess qisu ħassejt il-Ġesu idaħħalni iktar f'intimità miegħu. U bdejt iktar infittex. Għax għaw titfittex. U meta tibda titfittex u tibda tistaqsi u terġa' taqra
وترجع تقرا البيبيا وتفتش بالسريه تبدا تندونا او مش ديني السيتواسيوني اي ما دين داك لي اتالا ما عندوش يفردو البنيده اي ما ينا جيف سيتواسيوني ديفيشلي اش متى بديت ندونا لداك اللي كنت اتناتي باريري سنينيلو اللوم اندونايت لداوك الباريري كانو خزيرة خانيلك متى كنت كونفينت و بيش تكون كونفينت في دين السيتواسيوني ميش اكتر فاشلي اكتر ديفيشلي اش حسب اكتر كريتيكا حسب مين يايلك كمنت سترامب فورسي شاهات من الفيتشين يايلك كمنت ستريت imma inti mkwaza qas jimportak mi popolarita ma jimportak xinti ħaġa waħda ija ċesu jina ġejta għek biex nwassal lilek nwassal dak it-talim veru meta bdejt miexi f'din il-linja kelli nagħmel żewġ affarijiet l-ewwel waħda kelli nsib dawk in-nies u ġieli sibtom isma taf li l-parir li tajtek ma kienx hekk u suppost tajtek miex faċli qed tumilja lilek innifsek u tgħidu isma' le jiena kont għedlek biex inti titqarben imma llum qed nara fir-realtà kemm inti importanti li timxi fil-linja li verament iridek Ġesu. Min-naħa l-oħra Ġesu beda jipprovdili esperjenzi u sinjali li dak li l-linja li jiena miexi llum fiha hija vera. Ħansem lilkom każ pereżempju każ ta' xi ħadd li jiena kont intieħ il-parili jista' jiżewġ għal lavorja kien miżewġ issa qed jgħix ma' xi ħadd ieħor u kien jitqarben. U niftakar meta qedlu isma' hu laqgħajt il-koppja isma' biex intom titqarbnu intom tidu tastienu mill-imħabba intima ta' bejtu. Hija deċiżjoni tagħkom ta' bejnietkom. U niftakar ġimgħa wara din il-grazzja li ddeċidew lir-raġel li kien ilu jieħu ċertu pinnoli ta' depressjoni li t-tabib qallu żgur mhux ħajja tagħhom f'dawk il-jiem beda jħossu jinqata' minnu. Mela hemm lej beda jipprovdili sinjali biex jikkonfermali isma' din i il-vera triq li jinti titwissi li tgħallem l-oħrajn. Issek Marija rrid tgħidlek xi mistoqsija? Għandi hekk. Għax li jgħidulna ħafna jsibuna minn wara darek, jgħidulna lili u l-Pol. Jgħidulna ta' ma kienx hekk, da x'ġaralu ħabat moħħu ma x'imkien, x'ġaralu da kif qed ikun daqshekk konvinċenti sa kif inhu daqshekk konvint illi dak li kien qed jagħmel qabel kien ħażin. U aħna nafu għaliex, ma mhux aħjar tispjegana naqra iżjed għaliex kif inti daqshekk konvint. Issa ngħidu oħra. Insomma, jiena kif sejrin niġbru lura? Eh. Dak li nxtieqt. Jiġifieri dak li jiena tgħallimt qabel. Llum qiegħed hawn fuq it-television u qed nagħti dak li jiena konvint minnu. Jiena it-tweġib hija faċilwa, faċilment ħafna mhux ħajemnuni. Ma Ġesu. Ġesu. Li huwa veru ħaj. Ġesu. Li jkun ftit f'idejja, ftit momenti ilu f'din il-ġurnata meta jien qaddi skin f'idejja. Dak Ġesu huwa veru ħaj. U dak Ġesu jurik. Jurik biċ-ċar. X'in il-verità? Għax hu t-triq il-verità u l-ħajja. U meta tintaqa' miegħu vera. Ma jkollok dubju. U ma toqgħodx tinkwiet. Anke kif ikollok is-saġerdoti kollha kontra tiegħek, ma jimpurtax. Għandek lilu ħa toqgħod tinkwieta. Konvint. Imma mbagħad il-mulej bagħad li sinjali oħrajn. Ovvjament, intom ma nkunx ma niġix waħdi jiena dejjem niġi ma' dawn. Għax flimkien ma' dawn qegħdin nesperjenzaw
verament dak li jiġi ċesu Ejlu Marija. Imma kif tista' tikkonvinċi saċerdoti oħrajn li forsi qegħdin jarawna bħalissa li dak li qiegħed tgħid inti huwa issewwa il-verità kollha u li huma għandhom bżonn jimxu daqsxejn aktar. Alright, jirfsu daqsxejn aktar. Ġol l-ilma ma joġobhomx ħafna għax in-nies ma tantx jaħduhom tajjeb. Imma kif sejr tikkonvinċihom? Għax għandna bżonnhom is-saċerdoti, għandna bżonnkom, Fader. Hi ħaġa waħda ngħidilhom. Is-siġra ta' Rafa mill-frott tagħha. Mill-frott tagħha ta' Rafa. Wieħed mis-sinjali tant huwa ċar. Aħna n-nies ma jaqtawx. Aħna meta nintaqgħu li nintaqgħu kuljum, aħna kuljum nintaqgħu. Mbagħad nintaqgħu xi erba' darbiet jew ħames darbiet man-nies. Meta qed ngħid man-nies jiġifieri nintaqgħu fis-sitta jew fis-sitta un-nofs u ġeneralment imorru dal-għada. Miskin Pawlu kollu problema kif ħajdaħħal il-kulħadd. In-nies jiġu warajna. Għax meta tihom il-verità. Il-verità veru jbiddilhom. U dak huwa wieħed mis-sinjali. Jiena għalija dak huwa wieħed mill-ikbar sinjali. Għax jekk jiena għalhekk is-siġra mill-frott tagħha ta' Rafa. Ilu ftit Pawlu rrikontalhom meta morna fil-Knisja u kien hemm xi ħadd ikkritikana mis-saċerdoti u kien hemm xi ħadd qalhom isma' x'qalhom dak ir-raġel. Dak ir-raġel li jintilbira kont qed tgħid li tajjeb. Meta bdew jikkritikawni u mbagħad ir-raġel m'għalhekk kellimhom. Sajdun. Ħan iftehmu. Meta jiena weġġa' Fader, meta nisma' kif fil-faġġara dakinhar kummenti ta' saċerdoti oħra. Fuqek. Jiena fil-fatt dakinhar li qed tgħid inti ħan seħħu dak l-inċident żgħir. Jiena defendejtek għax nemmen b'qalbi kollha li inti minti tagħmel ħsara l-ħadd kif ġejt akkużat dakinhar. Anzi, mhux talli min tagħmel ħsara l-ħadd, talli qed tagħmel ħafna u ħafna ġid. Allura għalfejn saċerdoti oħor jasal biex jgħaddi kumment bħal madda dakinhar li inti tagħmel qed tagħmel ħsara. Nixtieq inkun naf bħalma saqsejtu ġew iċ-ċul dak is-saċerdot xi ħsara qed tagħmel inti. Marija? Fader, jiena għadni kif għedtlek x'nixtieq u aħna l-fidili skużawni minnkom is-saċerdoti. Imma naħseb li aħna ħankomplu ma' dik il-mistoqsija li hemm fuq l-iskrin illi xi drabi nkunu aħna x-xitan li ntelfukom. Ikun hemm kwistjonijiet fej aħna nġibu ruħna ħażin magħkom, nittentawkom b'tentazzjonijiet koroħ u intom taqgħu. Sfortunatament, għax intom dajfin għalhekk jiena nixtieq illi is-saċerdot ikollu dak is-sapport. Aħna l-fidili nissapportjawkom. Mhux bl-ebda sens ħażin. Nissapportjawkom daqsiku kontu ħuna. Kull saċerdot jinnaħseb għax waħdu saċerdot ikun debboli dajjef u malajr jaqa' għal dawk ix-xjaten li jkunu duru miegħu. Xjaten u dawk in-nies jagħmluha ta' xjaten. Faċilment jaqa'. Allura naħseb li hemm bżonn ikun hemm min ikun ta' sapport sinċir bħalma aħna jiena wkoll nissapportjaw u l-kumplament taċ-ċenaklu nissapportjaw lilek. X'taħseb? Le, naħseb jiena nirringrazzja nieħu din l-opportunità biex nirringrazzja iċ-ċenaklu u anke iċ-ċenakli li nkunu ħafna anke flimkien ma' speċjali intom.
u hija naħseb illum meta s-saċerdot ikun waħdu u faċilment jista' jkollok saċerdot kappellan f'parroċċa imma qiegħed waħdu. Allura mhekk inti ħadd tkun iktar diffiċli biex jgħid dik il-verità. Biex jgħid dak li jridu Ġesu llum sar diffiċli ħafna. Fej qabel fl-antik 40-50 sena, tajb kien kun jaċċetta wkoll dik il-qima kollha u rispett li saċerdot illum intilfet u llum jekk tgħid kelma ċara. Illum jaħlu għalik wara qudisa jaħlu għalik biex jaħdu soddisfazzjoni u jajruk ġifieri jagħmlu minn kollox. Imma mitt inti jkollok is-sapport u inti temmen li dan is-sapport kollu flimkien qegħdin nagħmluh għal Ġesu, inti dik il-qawwa tkun qawwa kbira biex inti ma tibżax tgħid il-verità. U l-verità teħlisna. Jiena sinċerament ngħidilkom li dak kollu li ngħid. M'għandix dubju. U għalhekk xi kultant ninkwieta ftit meta nibda nisma' saċerdoti jitkellmu u jsomhu mhux ċari. Jibdew jgħidu di u jibdew jgħidu l-oħra, aħna rridu nkunu ċari għax hekk jiena m'inhiex ċar. Jekk jien m'inhiex ċar għalik, hekk tifla tkun ċar. U għalhekk importanti li t-tagħlim tagħna jkun sempliċi imma ċar. Ġesu ma jiriġ ħafna teoloġija, ma jiriġ ħafna spekulazzjonijiet. Għax fil-ħajja tagħna għandna bżonn nkunu umli sempliċi u nimxu b'dik l-umiltà fit-triq li qalilna Ġesu. Ħadnilhom ftit min-nies dal-programm, naħseb kemm xi ħadd fuq it-telefon naħseb m'hemmx għal fejn errar sena sħiħa għax naħseb il-penitenza. Għamela, għat jistennina, ma naħseb li kien suġġett interessanti ħafna għaliex u ġalajtuni nitkellem u nemmen kemm importanti li aħna ma nibżawx nippreżentaw lil Ġesu divinu. Ma qegħdin nitkellmu jekk tittejdilna? Yes, kirbina Tony. Eħe. Speċini najle Father Lili 25 minuta fuq il-fon. Ma naħsibx li ħaġa sewwa. Għax laqem phone number we supposed to phone. Imma inti kol qed mela, ħu faċe, nistanna mill-ek mistoqsija. Is-soltu qatt ma jagħmlu li mistoqsija, ma f'dik il-25 minuta illum daw taħdejja ġabuni dari mal-ħajt u għamlu li mistoqsija verament imbarazzanti. I understand. Allura ma nwiġibhomx? Le, imma okay. 25 minutes. Imma ma stajx nispjega aktar fil-ħosor. Tajjeb. U naħseb kieku kieku inti tisma' l-programm tgħid li għandek raġun Father. Ejli. Ħaġa li ma tantx issiba fuq il-xandir Kattoliku, gazzetti, magazines, what have you, hija ċerta verità. Għaliex il-verità tweġġa u tiftaħ l-għajnejn. Il-Madonna ġo Fatima lil-Luċija għaltela. Għaltela di ma sibiex fil-gazzetti kattoliċi, sintendi. Għaltela ix-xitan jaf illi ftit għandu żmien jirrenja fid-dinja, allura għandu pjan. U dal-pjanu illi dan iż-żmien qasili fadallu sa jagħmel mill-aħjar li jista biex iħassar is-saċerdoti. Għax għaltela bekk u mbagħad il-fidili ikunu mxeddin u jaqgħu ħelu fideh. U diżgraċjatament hekk ġara. Għax il-Madonna taf u bil-profeziji tagħha tgħidhom biex tiftaħ għajnejn in-nies. Diżgraċjatament da ġara. Speċjalment naqraw ukoll Ġeremija illi meta alla jara lil poplu ma jridx jisma x'jagħmel jikkassigom biex innaqsulhom is-saċerdoti u hekk jiġri
U meta jara mbaħt li baħaw jipersistu fl-izbal u fit-nubiet, fil-gravità u fil-numru, xiamen jibatilom saċerdoti ħzina. Għara daċxen u lej, kif jaġixi ma minnu stubborn in error and in sin. U għedin neħxu aħna dan iżmien, laħħa iżmien, tadaw iżminijiet. Et neħxu veri, kif għalet il-Madonna faqita u fil-Peru, Quito, l-Ekwador, illi ċekun hemm saċerdoti li sa jimxu fit-triq il-żin, ħażina, kif għalet ukoll ċu Fatima u ġo Garabandan. Hemm ħafna kardinali, hemm ħafna isfijiet u saċerdoti mixjin fit-triq tad-delfin u qed jieħdu ruxmata nies magħhom hemm misfel. Fil-fatt jieku kont qed issegwu anke telefonata li aħna konna qed nitkellmu fuqha, qed nirrepetu dak li inti qed tgħid. Fimtni jew ma fimtnix? Smajtni? Fimtek. Ġifieri dak kollu li kont qed tgħid inti, konna qed ngħiduha aħna proprju. Dak is-suġġett eżatt. Importanti li jista' tagħmel fil-qosor il-kumment tiegħek. Ġifieri aħna l-bniedem irġgħu attent illum lil min jisma'. Eżatt. Lil min jisma', għadekemm kelli każ fejn jiena mort niċċieva l-Ewkaristija fuq is-sieni u saċerdot ma rridx itjieli fuq is-sieni. U jgħalli li fidejk, għax, u jiena ma ħatix. Forsi għawek ħana mel komment, ħana mel komment zaħin biex nkunu ċari, ħana jidali l-ek u koll u għetna jidal publiku kollu. Mela, is-saċerdot li ma jqarbinx fuq l-sin qed imur kontra l-istruzzjoni. Tieni ċan żdaqxejja ħesra. Ħu paċenzja. Għax importanti ħafna li jinsimgħuha. Tajjeb? Mela, kull saċerdot li ma jqarbinx fuq l-sien qed imur kontra l-istruzzjoni u l-ubbidjenza tal-Arċisqof tagħna f'Malta. Qed inkun ċar. Jekk hemm saċerdot li ma jqarbinx, dan qed imur kontra l-ubbidjenza tal-Arċisqof. Tajjeb? Ġifieri illum importanti li l-lajk għandu id-dritt jirċievi l-Ewkaristija kemm fuq l-idej u kemm fuq l-sien. U l-ebda saċerdot ma jista' jżomm li inti ma titqarbinx fuq l-sienek u jekk jagħmel hekk qed imur mhux biss kontra l-liġi kanonika imma kontra wkoll id-direttivi tal-Arċisqof u tal-Isqof tagħna. Ċarissimu. Jiġifieri inti tista' tmur tgħidlu u tgħidlu sma mhux għal xi ħaġa, inti bliema dritt li ma qarbintniex għax qiegħed tkun ta' diżubidjenza li l-Arċisqof tiegħek. Grazzi ħafna. Kun imbierek. Forsi l-aħħar żewġ kummenti. X'għandek tagħmel meta tinduna li x-xitan ikun qed jittantak? Mhux bħal ma mel Ġesù? Tajjeb? X'qallu Ġesù? Tajjeb? Itlaq minn quddiemi ja xitan. Keċċieħ f'isem Ġesù. Bil-qawwa tiegħu għarfu u keċċieħ u taqax għall-ganni tiegħu. Marija? Mela. Dan il-persuna qalek hekk, semmejt l-annullament. Jekk forsi l-awtorità tal-kurja ma jeħdux ħafna fit-tul, ma joħorġux il-ħafna nies minn ħafna nkwit tar-ruħ. Issa trid tikkummenta Marija, ikkummenta. Mhux ovvja li nikkummenta. Meta jidħol ikun hemm daħħal annullament hija xi ħaġa kbira. Jiġifieri inti ġa għandek żwieġ, issa irid ikun hemm min jixtar eżatt x'ġara u x'ma ġarax u jaraw eżatt għaliex għandu jiġi annullat. U jekk jistax jiġi annullat. Ovvjament, u jekk forsi qabel kienet is-sitwazzjoni ddum esaġerat, illum qegħdin jagħmluhom ħafna b'mod prattiku. Ġifieri ejjew ma naqtawx qalbna tajjeb fuq din is-sitwazzjoni. Jista' jkun fadel li ħalla ddikum minn żgħir. Jista' jkun li jew min jixtieq jew min qed jipprova jippromovi li l-annullament jiġi qisu d-divorzju tal-istat. Jitħaffef daqshekk. Li jiġi sempliċi jisu d-divorzju tal-istat? Dikum bat responsabilta ta' minn qiegħed
jihu din ir-realtà. Tajjeb, noqdu attenti ħafna, għax inti mbagħad fil-kuxjenza tiegħek tid verament taraf eżattament. U l-Knisja għandha hawnhekk anke tarbel li l-anfisha anke kif qiegħda tagħti l-annullamenti. L-aħħar telefonata x'qed tgħidilna? Tajjeb, ma qegħdin nitkellmu jekk qed tgħidilna? Hello? Yes? Caroline. Tkellem, sinjura. Mela. Hello. Eh, qed nisimgħuk. Jiena Caroline. Mela. Jiena Mara Marida. Mara Marida. Qed nisimgħuk. Għandek il-television, mela, hu paċenzja sinjura baċċ il-volum ta' television. Alright. Għax inkella ma tismanix. Alright. Jiena Mara Marida, għax qed nitkellmu fuq il-Knisja. Issa, jibdew jgħidu ħabba l-qassisin u mhux qassisin u fil-telefonati ta' qabel, però naħseb is-sin in-nies huwa ħażin ħafna. Għaliex jippruvaw weġġaw anke jaraw barra. Ġifieri jiena naħseb li x-xitan ikun qiegħed f'dan nies. Għax imbagħad jgħidulek eżempju ma tistax tirrispondi, inti skont il-liġi tagħna ma tistax tirrispondi, imma f'ċertu ċirkostanzi ma tkunx tista' ma tirrispondix daw in-nies, fim? Qed nippruvaw naqbdu suġġett imma m'aħniex qed nifhmu, sinjura. Veru sar il-ħin imma tista' tispjega xejn ċar. Qed inġib eżempju. Mela, hu paċenzja, hu paċenzja l-ewwel ħaġa. Il-volum ta' television tfejtu? Iva, hi. Ok, mela, mela, all right. Mela, tkellem. Ħanajlek. Nerġa' nibda mill-bidu. Lej m'għandek xar fejn tibda mill-bidu. Spjega s-suġġett li trid titkellem fuqu. Is-suġġett li trid nitkellem fuq. Ara, ħan ngħidulek jien, jimporta ngħidu, inti qed tgħidilna li kemm il-darba in-nies li kummentaw bil-sienhom forsi ħażin iweġġgħu faċilment ix-xitan ikun qed jaħdem bihom. Dak hu s-suġġett mhux hekk. Naħseb m'hemmx għalfejn ikollna ħafna jef biex nindunaw biha, aħna l-importanti huwa li f'dak il-każ ma naqgħux anke għal din it-tentazzjoni. Nirringrazzjawk ħafna, sinjura, il-mulej ibirkek, ma nafx nieħu forsi l-aħħar żewġ kummenti tagħkom, Paolo u Marija, ħankunu nistgħu nagħlqu ħallimbagħad ngħaddu għall-mument tat-talb. Ix-xitan jipprova jilgħab moħħi u s-sentimenti ta' bniedma komuni. Ifakkarni fil-passat biex iweġġani. Il-kuraġġ inġibu fir-Rosario Mqaddes u Kurunella. Kemm nibki Fader Rej meta ninduna kemm inħobni Ġesù meta mmur quddiemu f'Ewkaristija. Ix-xitan jaf ismek imma jgħajjaklek bid-dnub tiegħek. Ġesù jaf id-dnub tiegħek imma jgħajjaklek b'ismek. Itolbu għalija. Kemmu sabiħ dan l-espressjoni. Verament laqtitni. Verament laqtitni. Tajjeb, ix-xitan jgħajjaklek bid-dnub tiegħek. Għax minn daqshekk jagħmlu daqshekk. U Ġesù jaf id-dnub tiegħek imma jgħajjaklek. Jaf id-dnub tiegħek anzi meta inti tistqarru laqas jafu d-dnub insieħ. Laqas jinteressaħ. Taf miex inx jinteressaħ? Minnek, mill isem tijak. Għalek jisajja għalek bismek. Proset, tada l-kumment. Marija? Mela, Fader, jina għaddejt minn ħafna fil-ħajja miż-żewġa. Għalibili, dama wahda għal 14 sena u kienet tal-familja. Lob, xorb, u ftit minn kollox. Batejt ħafna. Bdejt għall-annullament iżda waqaft. Tlabt u għemint li Alla jista' jsewi żwieġ tiegħi. Illum qed nara mirakli jiġru kuljum fiż-żwieġ tiegħi. Ħallejtna bla kliem. Ħallejtna bla kliem. Għax meta inti tafda f'idej Ġesù bis-serjetà. Ġesù jagħmel l-iġibijiet tiegħu. Vera. Din hija l-esperjenza tiegħek u din hija l-esperjenza tagħna. Kemm il-darba. Meta taf daħ, Alla vorja tħoss kullum kien qed jitkisser is-sitwazzjoni. Meta tħallija f'idej Ġesù, imexxi
imexi. L-aħħar kummenti għak iħor, Marija? Mela, kemm nieħu pjaċir nismakom anke meta tiċċajtaw bejnietkom u aktar meta tkunu serji. Qed nifhem eżatt dak li qegħdin tgħidu xiri talla minna. Għaliex kemm in nitlob lit-Trinità Qaddisa, qed nifhem iżjed xiri talla minni u nħoss nimbdilt u konvinta. Grazzi Missier għal dak li wrejt, għal dak li wrejtni kif għandi nimbidel. Amen. Għax it-talb. It-talb huwa kollox. Għax fit-talb inti qed tiftaħ lilek innifsek għal dak li Alla jrid minnek. It-turiħ li inti għandek xewqa li ma timxix ta' bniedem li jent. Imma timxi ta' ibnu, ta' bintu, dik l-imħabba, dik l-ħossa, dik l-qudusija. U b'dan l-sif ħanilqu il-programm hawnhekk imma ma spiċċax għaliex inspiċċaw bil-mumenti tat-talb minn naħa l-oħra infakkarkom ġimgħa dieħla nkunu il-ħamis fid-disa ta' filgħaxija. U nmorri jberikkom fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santo. Amen. Sem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santo. Amen. Qed inwasslu dan it-talb mod speċjali għalikom. Mhux biss intom li kontu qegħdin segwu tal-programm imma dawk kollha li għalonna biex nitolbu għalihom. Missierna li jinti f'ismawiet, jitqaddis ismek, tiġi sant ngħatek. Kun li tritint kif is-sema jgħidha fl-art. Obstata kulli għatina għafrenna d-dubit għafalma naħna minnu ħati għalli. Għalli xuġri għistaxi. Slim għalik, Marija, bi grazzi għum li għalmu li jimijak. Mbirka jinti fost il-nisa. Mbirka il-frota ġuftijak ġesu. Għazisa Marija, Marija, kufalina mit-tibbi. Issaw fissija tal-mantana. Jiena nemmen falla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. U b'Ġesu Kristu bnu wieħed sidna li kien inkontribut mill-Ispiritu Santu. Twelet Marija Verġni bata ta' tiħaq ta' Ponzju Pilatu. Sabu miet u dufnu. Żellimbu ma' telet jum għamin bil-ewiet. Tela f'ismawiet. Min hemm għandu jerġa' jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mejtin. Spiritu Santu bi kien jisjam qazza Kattolika fix-xirka tal-Qaddisin il-maħfra tad-nubiet għamma minn iwiet ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Missiera tiegħi jiena noffrilek s'isem tiegħi ruħ divinità. Tajbnek il-Ażiż Sidna Ġesu Kristu bit-tpatija d-nubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Uġiħ il-passjoni ħarxa tiegħu. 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 Ħenna lina u għad-dinja kollha. Uġiħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Uġiħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Missiera tiegħu jiena noffrilek il-ġisem, id-demm, ir-ruħ id-divinità ta' jibnek il-Ażiż Sidna Ġesu Kristu bit-tpatija d-nubiet tagħna u dawk tad-dinja kollha. Ġiħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Ġiħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Ġiħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Ġiħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Ġiħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Ġiħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Ġiħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha.
Fġieħ il-passjoni ħarxal tiegħek. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxal tiegħek. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxal tiegħek. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Mis-ser etern, nofrilek il-ġisem id-demm, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek l-Ażiż Sidna Ġesu Kristu. Mit-tpattija d-nubit tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħek. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħek. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħek. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħek. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħek. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħek. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħek. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħek. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħek. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħek. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Sir Etern, jiena noffrilek il-ġisem id-demm, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Ażiż Sidna Ġesu Kristu. Bit-tpattija d-nubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħek. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħek. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħek. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħek. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħek. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħek. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħek. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħek. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħek. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħek. Ħenna lina u għad-dinja kollha. U s-sir etern, jiena noffrilek il-ġisem tiegħek. Ir-ruħu definita ta' ibnek il-Ażiż Sidna Ġesu Kristu. Bit-tpattija d-nubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħek. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħek. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħek. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħek. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħek. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħek. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħek. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħek. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħek. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħek. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Qadis Alla, qadis qawwi, qadis immortali, ħenna lina u għad-dinja kollha. Qadis Alla, qadis qawwi, qadis immortali, ħenna lina u għad-dinja kollha. Qadis Alla, qadis qawwi, qadis immortali, ħenna lina u għad-dinja kollha. Amen. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbu kl-inqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk niħossu fina bl-għajeda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Intli tgħixu s-salta għal dejjem ta' tiegħek. Amen. Birek li semmim għaddis tiegħu. Birek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Birek li semm ta' Ġesu. Birka l-qalb imqaddsa tiegħu. Birek id-dem għaziz tiegħu.
Berek Gesù Santissimo Sacramento all'altar. Berek l'Espirito Santo Paraclito. Berek albero Malla Maria Santissima. Berek alem azzama colato concezione taha. Berek et lo glorius taha fissima. Berek l'Isemta Maria Vergine Uom. Berek San Giuseppe Arusca Sismo taha. Berek alla flangel adesin colatio. Farum lentum scolla. Ashbira itubito mana. Gloria al Messile Benum Spirito Santo, Gifkin Bidu, Saudeyem, Ib Aldeyem, Tadeyem, Ilmulei Makom, Ibericom Alla Lista Kollash, Il Messir, Oli Ben, Oli Spirito Santo, Morueshu Fe Pacita Cristo, Tenzeus, Nintau, Il Hamis Lijay, Fidesa, Tafilashia, Ilei Tayeb, Il Kulat.